BOV Premier. Il-logħba tant mistennija bejn it-tim li jinsab fl-ewwel post fil-klassifika. Balzan b'40 punt kontra Valletta li jinsabu fit-tieni post 37 punt fil-klassifika. Konfront dirett bejn dawn il-żewġ timijiet fit-18 il-ġurnata tal-kampjonat BOV Premier. Fadal bekk wara din il-logħba 8 logħbiet biex intemm dan il-kampjonat u għaldaqstant din il-logħba tista' tagħti wkoll xi indikazzjonijiet fejn jistgħu jibdew imorru ixaqilbu wkoll il-prospetti ta' tim jew ieħor lejn tmiem dan il-kampjonat. Ovvjament rebħa għal Balzan poġġihom 6 punti. Vantaġġ fil-klassifika kun pass sonidu ta' ġgant biex jirħbu il-kampjonat għall-ewwel darba. Mill-banda l-oħra draw jew rebħa għal Valletta tħalli pratikament kollox kif inhu. Draw forsi l-aktar jiffavorixxi huwa lill-timijiet li nsabu fit-tielet post ta' klassifika Birkirkara u Gżira United. Birkirkara li ġejjin b'saħħa li ma bħala seba' rebħiet konsekuttivi min-naħa ta' Birkirkara tal-għom fit-tielet post tal-klassifika. Min-naħa ta' Gżira United mis-successi sena tal-jom fejn rajna diversi inkonsistenza f'dawn l-aħħar ġimgħat wara li għamlu l-ewwel round fil-kampjonat nistgħu ngħidu nettament fl-ewwel post tal-klassifika għal diversi ġimgħat. Iż-żewġ timijiet joħorġu fil-pitch tal-istadium nazzjonali taħt l-logħba li se tkun ikkontrollata mill-referi Alan Mario Sant, mejjun minn Duncan Sultana u Luke Portelli. L-assistent referees addizzjonali ser ikunu Matthew De Gabrieli u Eman Grek raba uffiċjal Dusan Petrovic. Kif edna Balzan fl-ewwel post b'40 punt, Valletta 37 isegwu Birkirkara u Gżira United 34 punt kull wieħed, Floriana u Hibernians 32 punt kull wieħed dawk huma l-ewwel postijiet tal-klassifika tal-BOV Premier League. Valletta illi nistgħu ngħidu forsi diversi rebħiet fl-aħħar ġimgħat, però rebħiet xi ftit jew wisq sofferti, rebħiet ġejjin minn 3 rebħiet konsekuttivi ta' wieħed xejn fl-aħħar logħba, però spiċċaw fi drota wieħed kontra Stima qabilhom rebħiet kontra Mosta, kontra Senglia, kontra Naxxalajn skorja kollha bl-iskor minimu ta' wieħed xejn. Min-naħa ta' Balzan illi bdew dan il-kampjonat mhux daqstant tajjeb, rebħa kontra Naxxar però mbagħad tilfu kontra St. Andrews, ma' minn hemm il-qudiem Balzan pratikament ma ħarsux lura u baqgħu għaddejjin b'diversi riżultati pożittivi illi issa jinsabu fl-ewwel post ta' klassifika. L-formazzjoni li bies jilagħbu Valletta, l-goalkeeper Henry Bonello, mbagħad Ryan Camilleni, Juan Gil Cruz, Santiago Malano, Matteo Picciollo, Emanuel Pena Beltre, Joseph Zerafara, Aid Ibrahim Saleh, Rowan Muscat, Miguel Angel Alba u Albert Proze. Ma kienu naraw formazzjoni offensiva ħafna minnaħa ta' tim ta' Valletta. Fuq il-bank ta' sostituti, goalkeeper ta' riserva Nicolas Vella, mbagħad Michael Missu, Sean Dimek, Nwoko Kirin, Fenek Russell, Jean Borch u Nicolas Pulis. Il-formazzjoni minnaħa ta' Balzan, il-goalkeeper Sean Mintov, Steve Bezzina, Michael Johnson, Elkin Orlando Serrano Valeno, Uros Ljubo Mirak, Ivan Bozovic, Bojan Kaljevic, Paul Fenek, Milos Lepovic, Alex De Paxao Alves u Carlos Eduardo De Fiori Mendes. U l-bank ta' sostituti għal Balzan, Dorian Buġeja, Alfred Efjon, Clive Brinka, Justin Grioli, Ryan Fenek, Jacob Borch u Sirax Eddin Arab. Kollox lesta l-bidu ta' din il-partita propju tibda f'dan il-moment, anzi referi mill-ewwel waqaf il-lob biex kun ista tibda b'mod regolari din il-partita. Jkunu Balzan illi jibdew din il-partita, il-partitissima ta' 18 il-ġurnata Valletta kontra Balzan. Kif għattilkom miej biex assistini matul din il-partita kollega Xavier Darmanin. Xavier, nsellimlek x'nistennew minn dan il-konfront bejn dawn il-żewġ timijiet li jinsabu fl-ewwel żewġ postijiet ta' klassifika, Balzan u Valletta. Insellimlek tajm lilek u telespettaturi kollha kif qed tajjeb inti din hija l-logħba tal-ġimgħa, hija logħba li
tista' tiddetermina ħafna affarijiet, speċjalment it-tim ta' Balzan jekk jirnexxielu jieħu l-punti massimi minn din il-partita jkun għamel pass verament tajjeb biex jerbaħ ukoll l-ewwel kampjonat fl-istorja tiegħu. Minn banda l-oħra t-tim ta' Valletta jrid jagħmel kollox biex jieħu l-aktar li jista' minn din il-partita propju 3 punti biex bekku jibqa' bit-taqtija mat-tim ta' Balzan. Ovvjament għandha tkun partita sabiħa, partita pjaċevoli anke n-nies li ovvjament li qed isegwu din il-partita sija mill-ground nazzjonali kif ukoll minn ġewwa djarhom nassestu li ħajkollhom ukoll partita sabiħa. Valletta li għandhom inqas ta' Steve Borch li jinsab sospiċ mill-banda l-oħra għal Balzan neqsin Jan Jusevic u Ryan Fenek ta' min jgħid li fl-ewwel round kienu Balzan illi ħarġu rebbieħa bl-iskor ta' 2-1 kontra Valletta. Intant kunu Valletta bil-possess tal-ballun permezz ta' Camilleri jilab fid-direzzjoni ta' Saleh, ballun lura mbagħad fejn hemm Gil Cruz jasib lil Bonello bejn il-lasti ta' Valletta mill-ġdid Camilleri ħares jittella l-fuq jilab il-ballun fid-direzzjoni ta' Malano. Javvanzaw Valletta l-ballun issa għand Alba. Jitlef il-possess tal-ballun, jkun hemm il-foul hemmhekk fuq Paul Fenek għal daqstant il-free kick huwa għal Balzan. Jidher li t-tim ta' Balzan ħalet fil-formazzjoni tattika solita tiegħu ta' 4-2-3-1 fejn ovvjament il-plejer Bojan Kaljafic jkun il-punt ta' referiment hemmhekk fuq l-attakk fejn ikollu s-support minn mal-linji kemm Paksaw li wkoll dan l-aħħar fuq in-naħa tal-lemin kienet ikollu partiti verament tajba u wkoll illum jista' jkomplimenta tajjeb ħafna ma' dan il-plejer. Ukoll Fiori Mendes li jkun ta' support kontinju żgur il-forza tal-attakk hemmhekk tat-tim ta' Balzan. Min-naħa l-oħra t-tim ta' Valletta huma b'saħħithom ferm ukoll anke fid-difiża u jidher s'issa qed bil-formazzjoni tattika ta' 4-1 fejn naraw ukoll anke lil Malano ħafna drabi jinżel fejn il-Muscat biex ukoll anke jkunu jittrasformaw ruhom ukoll għal formazzjoni ta' 4-2-3-1. Però żgur Malano huwa l-iktar plejer li jissapportja fl-attakk, plejer interessanti ferm, plejer li minn saqajh jistgħu joħorġu blalen li jkunu verament utli għall-attakkanti u naħseb anke t-tim ta' Valletta wkoll ħasbu mhux biss biex jilqgħu l-avversari imma saħansitra wkoll biex ikunu forza fl-attakk. Kunu issa Valletta b'sess tal-ballun permezz ta' Muscat li prova jtella l-fuq. Iżda mbagħad tajru l-ballun il fuq Balzan permezz ta' De Fiori Mendes ebda irregolarità hemmhekk f'opinjoni tar-referi Alan Mario Sant għal ikunu Valletta li ħorġu bil-ballun permezz ta' Robin Muscat jilab il-ballun ċentrali mbagħad ikun Zerafa għal Valletta. Picciollo għasir fil-direzzjoni ta' Muscat. Malano jisib lil-plejer Saleh. Picciollo mill-ġdid, Picciollo jipprova jsib l-ispazju biex jikkonkludi. Picciollo se jmura l-cross tajru mid-difiża Balzan. L-ewwel momenti ta' studju minn ta' żewġ timijiet. Żewġ timijiet li għadhom ma settjawx 100% fil-pitch. Naraw diversi żbalji wkoll intant ikunu Balzan issa permezz ta' Fenek jilab fid-direzzjoni ta' Lubomirak. Ballun mal-linja. Ġiera tajjeb fit-throwing Gil Cruz biex bekk it-throwing huwa għal Balzan. Eżattament, it-tim ta' Balzan qed iktar kawt, qed iktar l-avversari. Ovvjament it-tim ta' Valletta iktar qed jiġri wara l-partita anke l-fatt li iktar importanti jkun għalih li jakkwista 3 punti. It-tim ta' Valletta qed naraw diversi moviment anke fost l-attakkanti tagħhom fejn qed jolternaw tajjeb ħafna u l-plejer Rowan Muscat li huwa l-ankra tat-tim qed ikun iktar il-plejer li jipprova jaqgħad il-difiża hemmhekk mal-midfield biex ukoll Malano ikun il-plejer li jaqgħad iktar il-midfield mal-attakk. Alba jilab fid-direzzjoni ta' Saleh. Ikun Zerafa jtella l-fuq direzzjoni ta' Picciollo marka ruħu hemmhekk Zerafa iżda mbagħad jalaq tajjeb il-plejer Bozovic. Ballun fit-throwin min-naħa ta' Michael Johnson fil-ballun barra tant moti mill-ewwel it-throwin għal Valletta, il-cross min-naħa ta' Picciollo. Ballun issa għand Bozovic mill-ġdid. Fenek joħorġ mid-difiża ta' Balzan. Ballun mal-linja kemm xejtu hemmhekk ma jilħaqx il-plejer ta'
Balzan li Jubomirak, ballun jispiċċa barra, it-throwin huwa għal Valletta. Transizjoni pozittiva minnaħa ta' tim ta' Balzan tkun effettiva, forsi sarajna l-ballun hawnhekk minnaħa ta' Lepovic li jaġġel ftit ta' ballun kemm xejn fit-tul il-plejer Jubomirak hemmhekk fejn il-ballun baqa' sejjer direttament għal barra. Naħseb jiena fl-opinjoni tiegħi kellu option iktar aħjar fejn in-naħa l-oħra fuq in-naħa xellugija kellu lil Paksaw fejder li kellu ħafna iktar spazju, nafu kemm hu tajjeb dan il-plejer anke meta jiġi biex jattakka l-ballun, però l-ballun ma ntlabx fuq u biex bekk l-azzjoni sfumat fix-xejn għat-tim ta' Balzan. Ebda ir-regolarità hemmhekk il-ballun istande Fiori Mendes. Ħalli hawnhekk ukoll il-lob għaddej il-referi Malano jgħaddi minn fuq Paul Fenek Picciollo jilab mal-linja. Jerġa' jkun Picciollo mill-ġdid wara li jibda il-ballun ma' Saleh jidħol fi Picciollo. Ikun hu l-aħħar li miss il-ballun il-gok huwa għal Balzan. Hemmhekk iddialogaw tajjeb ħafna Picciollo kif ukoll Salah qed naraw dawn il-plejers it-tnejn qed ikollhom moviment tajjeb, tiħabtu tajjeb il-ballun fejn anke Picciollo hemmhekk b'ġest verament tekniku rnexxielu wkoll jeleb id-difiża, però kien tajjeb hemmhekk ħafna Johnson li b'dik sliding tackle li rnexxielu mhux biss iwaqqaf il-ballun imma saħansitra iħabbat il-ballun mal-istess Picciollo biex bekk rebaħ il-goal kick għat-tim tiegħu. 7 minuti lob, Valletta xejn, Balzan xejn jieħdu l-ewwel intervent minn ma' touchline Ġowana Camilleri. Nsellimlek Ġowana. Insellem lilek, insellem it-telespettaturi kollha u hekk viċin it-touchline Marko Mikovic fuq xilluk tiegħi fil-waqt li Danilo Doncic il-coach ta' Valletta fuq in-naħa l-ora. Partitarji li telgħu biħġarhom jinsabu warajja żewġ coaches li għadhom ma waqfux jagħtu l-istruzzjonijiet lit-timijiet tagħhom rispettivi fosthom Danilo Doncic li jgħid il-players jew biex jalqu u jiddefendu b'mod aħjar milli bdew fil-waqt illi Mikovic coach ta' Balzan li wkoll qiegħed jgħidilhom biex jagħtu l-passes aktar preċiżi. Partita li minn hawnhekk tidher li partita li bdiet hija milgħuba fuq tempo naqra veloċi wkoll. Fawl huwa għal Valletta, daqstant free kick għal Valletta fuq il-ballun Alba. Jerġa' xuf il-ballun Alba. Ma' Zerafa, żewġ players ex Birkirkara. Il-ballun issa għand Proza, l-player li salva lil Valletta fl-aħħar partita kontra Slimo Wanderers, meta kiseb il-gowl ta' drott 8 minuti mid-tmiem il-partita. Meta Valletta kienu jitilfu kontra Slima l-iskor ta' 1-0. Kien daħal bħala sostitut illum il-fiduċja minnaħa ta' Danilo Doncic li jibda lil dan il-plejer mill-bidu. Picciollo. Fenek, referi nota li jkun hemm handling hemmhekk jidher li il-plejer li jinsab mal-art Lepovic miss il-ballun bidu. U għaddaqstant huwa free kick għal Valletta, pożizzjoni xi ftit jawis ċentrali, xi ftit distanti wkoll, però tista' tirriżulta f'waħda perikoluża wkoll. Iwa eżattament. Fil-fatt hemm Picciollo s'issa. Iwa eżattament tista' tkun azzjoni tajba hawnhekk minn din is-set piece għat-tim ta' Valletta fejn sija Malano kif ukoll anke il-plejer ta' tim ta' Valletta Picciollo kif ukoll anke il-plejer Alba li jistgħu jkunu li jiddeterminaw f'dan il-gar. Jidher li ħajkun il-plejer Malano li ħajati dan il-ballun. Il-free kick moti minn Malano, ballun jaħbad mal-barriera umana, ballun jasalant Saleh, il-possess bekk jibqa' għand Valletta, il-cross ta' Penabeltre, cross mill-ġud fil-kaxċatul il-lasda, ballun jispiċċa barra, throwin għal Balzan. 10 minuti lob xejn. 10 minuti lob xejn, però ta' min wieħed jgħid ukoll li forsi qed naraw iktar bħalissa f'dan il-mument iktar mit-tim ta' Valletta. Jidher it-tim ta' Balzan jinsabu xi ftit konfużi anke f'din l-azzjoni fejn rajna l-ġirja tajba hemmhekk ta' Penabeltre, forsi kien xi ftit fortunat meta l-ballun reġa' ġie għandu il-cross shot tiegħu kien xi daqsxejn b'saħħtu żejjed hemmhekk fejn intilfet din l-azzjoni, però s'issa kważi 10 minuti lob it-tim ta' Valletta jidher qiegħed xi ftit aħjar minn dak it-tim ta' Balzan u ovvjament it-tim ta' Balzan qiegħed jilqa' iktar l-avversarju. Jeġi kunu Valletta permezz ta' Alba jilab fuq Saleh. Saleh jinsisti fl-azzjoni, jidur tajjeb Saleh, mbagħad jilab malina fejn Penabeltre. Saleh mill-ġdid għal Valletta. Malano lura din id-darba lejn Gil Cruz jiftaħ malinja fuq Zerafa. Zerafa jinsisti, jalaq tajjeb ferm Jubomirak. Mbagħad kun hemm il-fawl u għaldaqstant il-free kick huwa għal Balzan. Free kick għal Balzan, 3 kwarti ta' ground.
Ovvjament moment li jmewtu xi ftit ukoll l-aggressività Balzan tal-avversarji tagħhom. Iwa, naħseb dan huwa l-moment li jippruvaw jissettjaw iktar, jippruvaw jżommu iktar possess, jistraċċjaw iktar l-avversari. Issa l-moment ukoll forsi jmorru iktar wide mal-linja hemmhekk biex jerbħu iktar spazju fejn jistgħu jilagħbu l-ballalen inka saħansitra wara d-difiża fejn għandhom plejers bħal Paksaw li jista' jagħmel verament id-differenza fuq il-ġirja li s'issa ftit rajnih jiġi utilizzat anke għal fatt li kif ġedna ftit qabel li s'issa rajna li t-tim ta' Balzan jilqa' iktar l-avversari. Balzan permezz ta' De Fiori Mendes, it-throw-in però għal Valletta. Camilleri jilab fuq Bonello. Gil Cruz mbagħad. Ballun fittu li kun Fenek. Jantiċipaħ Zerafa jinsisti fl-azzjoni. Konklużjoni ta' Zerafa forsi żbalja xi ftit. Zerafa hemmhekk kien hemm Saleh li beda mis-sinjal hemmhekk li kien tila fuq il-ġirja. Aġġel, jiena fl-opinjoni tiegħi aġġel hemmhekk Zerafa qed jagħmel ħafna xogħol fuq il-faxxa xellugija, għata tajjeb ħafna diagonali l-ġew hemmhekk fejn anke Saleh der li kienet jattakka l-ispazju sew kellu fejn ukoll jista' jilablu dak it-trubol hemmhekk dan ma seħħx biex prova jittanta xortih mid-distanza però il-ballun kien fjak wisq biex wasal ukoll fil-goalkeeper Sean Mintoff. Balzan permezz ta' Johnson. Ballun fittu li nizzel bil-ras bena Beltre. Jirkupraw tajjeb Balzan. Jerġa' jkun Johnson. Joħroġ tajjeb Rowan Muscat, Picciollo Zerafa. Għallu Zerafa hemmhekk jitlef il-kontroll tal-ballun, il-ballun imur fit-throwing. Il-throwing huwa għal Balzan fuq il-ballun hemmhekk il-plejer Bozovic. Xinkarega ruħu minn dan it-throwing. Jistenni jara fuq min se jilgħab dan il-ballun, f'fatt ballun fit-tul. Mbagħad idaqqa ta' rasmi ġdid ta' Zerafa, ballun jispiċċa fit-throwing. Throwing minn l-istess Ivan Bozovic. Ta' 27 sena. Tant tkun Alba, jgħaddi tajjeb bejn tliet players Alba jla fuq Malano. Ikun Saleh jara lil Pena Beltre mal-linja l-eminija la bil-ballun mill-ewwel fuq iżda mbagħad jiżbalja il-kontroll jagħti ċans lil Steve Pezzina li klerja momentanjament għax il-possess tal-ballun mill-ġdid tant Valletta. Picciollo. Throwin huwa għal Balzan. Għalkemm it-tim ta' Valletta digawdi iktar mill-possess, però tim ta' Balzan qegħdin verament kompatti qed jalqu l-ispazji kollha. Qed naraw ukoll il-midfield ħafna viċin tad-difiża hemmhekk biex bekk qed jilimitaw ħafna l-ispazji li tim ta' Valletta. Forsi s'issa l-iktar spazji li sabu tim ta' Valletta huwa minn fuq il-faxex meta speċjalment ikun għadu kif rebaħ il-ballun fil-half pitch tiegħu hemmhekk fejn it-tranzizzjoni pożittiva wkoll min-naħa tat-tim ta' Valletta s'issa kienet effettiva, però irridu ngħidu li anke min-naħa l-oħra it-tranzizzjoni negattiva min-naħa tat-tim ta' Balzan ukoll tkun tajba għax ma li tilfu l-ballun mill-ewwel qed jerġgħu jittrasformaw ruħhom hemmhekk biex bekk ukoll qed jalqu l-ispazji kollha għall-tim ta' Valletta. Tajjeb ferm l-azzjoni min-naħa ta' Balzan u mbagħad ikun Bozovic li jipprova jgħaddi minn fuq Zerafa, però xorta waħda l-possess jaqpandhom peress li huwa throwing għall-istess Balzan. Meta ninsabu fil-15 minuta tal-partita. Moti minn Bozovic. Ballun fuq Fenek, ma kontrollax il-ballun Picciollo li jispiċċa barra, throwin huwa għal Balzan mill-ġdid mill-istess Bozovic jilab fuq De Fiori Mendes, jipprovaw joħolqu xi ftit ta' spazju, iżda għaw pożizzjoni offside Bozovic u daqsant il-free huwa għal Valletta. Valletta illi sissa
tilfu żewġ logħbiet biss fil-kampjonat. Appuntu telfiet li waslu kontra Balzan fl-ewwel round bl-iskor ta' 2-1 u kontra Gżira United bl-iskor ta' 2-1. Min-naħa ta' Balzan it-telfa unika kienet fit-tieni ġurnata kontra St Andrews bl-iskor ta' 3-2. Dik it-telfa xejn mistennija fit-tieni ġurnata tal-kampjonat, waħda mill-sorpriżi prinċipali tal-kampjonat dan l-istaġun. Għadna kif rajna hawnhekk xut tajjeb mid-distanza ta' Lepovic fej forsi ra l-goalkeeper Henry Bonello barra minn postu għalkemm it-trajettorja tal-ballun kienet tajba, però s-saħħa tal-ballun ma kienx daqshekk effettiva x'wasal bil-mod, imma Henry Bonello rkupra hemmhekk u ħadak il-ballun. Azzjoni tajba min-naħa ta' Valletta, pena Beltre jidħol fil-kaxxa, jiġi klerjat fil-ħin il-periklu min-naħa ta' Steve Bezzina u daqstant huwa corner għal Valletta. Duell interessanti bej dawn iż-żewġ players fej pena Beltre wkoll niftakruh ma' tim ta' St Andrews forsi iktar minn dal-istaġun liħor li kien ħall effett kbir, però issa jidher li trasforma ruħu anke bil-motivazzjoni ġdida li għandu mat-tim ta' Valletta, però sissa Steve Bezzina tikun verament tajjeb anke b'din sliding tackle irnexxielu jwaqqaf l-azzjoni tiegħu. Irġana għad pena Beltre mal Danilo Doncic li kien coach ma' St Andrews. Bonello jtella il-fuq. Trawun huwa għal Balzan minn Bosovic. Jara fuq minn sierra fil-ballun Bosovic. Għataras minnaħa tal-Jubomirak. Mbagħad il-ballun għand Fenek lejn Lepovic. Ballu lura mill-ġdid fuq Fenek. Staħma linja fejn hemm Bozovic. Lura fuq Johnson. Insistu jżommu possess tal-ballun Balzan. Semmejna li pena Beltre li kien ma' St Andrews, pratikament għandna żewġ players, wieħed fuq kull ħalli spikkaw l-istaġun li għadda ma' St Andrews, Michael Johnson u il-player naraw dell-azzjoni minnaħa ta' Balzan. Jinsistu Balzan fl-azzjoni, il-ballun mbagħad għand Jubomirak il-cross tiegħu li spiċċa barra gokku għal Valletta. Kont qed ngħidilkom żewġ players illi spikkaw il-staġun li għadda ma' St Andrews, preċiżament Michael Johnson u Pena Beltre, it-tnejn illum jinsabu fuq pitch ma' żewġ timijiet ħafna aktar kwotati, żewġ timijiet tiġi kampjonat. Eżattament dawn iż-żewġ players jispikkaw ma' tim ta' Balzan, però issa ħadu ovvjament direzzjoni differenti, tnej qegħdin sena l-oħra kienet jiġġieldu man naħa isfel, din id-darba f'din il-logħba tissitlu wkoll għar-rep tal-kampjonat. Rajna azzjoni tajba min naħa tat-tim ta' Balzan hemmhekk fejn Lepovic żelaq fejn propju kien ixxamplat waħdu quddiem Henry Bonello, però dik iż-żelqa wkoll ma tax l-opportunità lil dan l-istess players li forsi seta' jikkonkludi minn daqshekk fid-distanza viċin. 20 minuta lob f'din il-partita, ebda skordi dawn iż-żewġ minuti, pratikament risqin lejn nofs l-ewwel taqsima, l-ewwel kwart tal-partita. Intant ikun Proza jilab mal-linja fejn hemm Pena Beltre lura fuq Camilleri. Fermi jirku l-possess tal-ballun permezz ta' Fenek Balzan mbagħad ikun Jubomirak jiftaħ fuq Kaljevic wieħed mill-attakkanti prolifiċi tal-kampjonat, it-tieni l-aqwa scorer bi 13 il-gowl wara Amadou Samp tal-Gżira li s'issa skorja 17 il-gowl fil-kampjonat.
Rajna azzjoni li fej fl-opinjoni tiegħi transizzjoni ta' tim ta' Balzan qed tkun tajjeb il-plejers qed jiftħu jagħmlu ħafna moviment mingħajr ballun, però sfortunatament għalihom il-ballun qed idum ma jasal għand dawk il-plejers li kienu qed jattakkaw l-ispazji sew. Rajna azzjoni tajba fej Baksaw reġa' kien waħdu fuq in-naħa xellugija forsi kien hemm nuqqas mid-difiża Beltija fejn inqabdet hemmhekk, però l-ballun baqa' fuq in-naħa l-eminija propju fejn kien hemm il-balk tal-plejers Beltin biex bekk ukoll reġa' sfumat fix-xejn l-azzjoni ta' Balzan. Nazzarda ngħid li forsi issa dawn l-aħħar 10 minuti qed naraw ħafna lob iktar milgħu flok il-ground, iż-żewġ timijiet qegħdin viċin ta' xulxin kważi ma jridux it-tnejn isofru dak il-go kmieni fejn forsi rajna t-tim ta' Valletta ħareġ iktar offensiv, però qed ikun hemm nuqqas ta' idejat speċjalment miż-żewġ timijiet meta jkollhom il-ballun b'saqajja, però nazzarda ngħid l-iktar wieħed li inqas li qed naraw idejat minnu propju huwa t-tim ta' Balzan. Żbalji hemmhekk da Baksaw Alves, Pena Beltre jipprova jitfa' l-ballun il fuq jipprotestaw għal-handball ta' Steve Bezzina, referi ħallu l-opadde issa ma jkun hemm ebda fawl, jirbaħ il-ballun Ryan Camilleri, cross miġġiet ta' Pena Beltre fid-direzzjoni ta' Alba, jikklerjaw mbagħad Balzan jippruvaw joħorġu, però mill-ewwel qed isibu lil Valletta pressing kontinwu min-naħa ta' tim Belti Picciollo jilab fuq Salih Saħleħ biex jikkonkludi jagħmel ballun għoli. Forsi rajna dik l-azzjoni fejn il-ballun delli ħabat ma' jdej Bezzina, però jien fl-opinjoni tiegħi ta' min jerġa' ħrajt iktar il-Bertrej prova jollulu l-ballun ma' jdej hemmhekk fejn ma nafx. Fissa smana minn din l-angolazzjoni ma tantx rajni ħdaqshekk ċar. Prova jilab il-ballun fuq Picciollo hemmhekk. Forsi minn din nistgħu naraw hawnhekk. Hemmhekk qed naraw il-Pena Beltre. Ballun ħabat ma jdeh żgur, ħabat ma jdeh, fimni seta taħ jew seta le, jiena naħseb fl-opinjoni tiegħi kont nagħmel l-istess kif għamel ir-referi kont inħalli l-opadej kien wisq viċin, prova jdaħħal idejh warajh Steve Bezzina, però ovvjament din hija deċiżjoni ta' dak il-ħin tar-referi u naħseb anke jiena kont naqbel ukoll ma' din deċiżjoni li ħar-referi ma' Alan Mario Sant. Kunu Balzan issa bil-possess tal-ballun itellaw il-fuq joħroġ mid-difiża b'eleganza Ryan Camilleri jitilfu l-ballun Valletta jirpu free kick Balzan. Free kick għal Balzan. Moti il-free kick. Insistu hemmhekk iżda mbagħad joħorġu mid-difiża tajjeb ferm Valletta l-ballun milgħub fuq proza jitlob il-ballun Picciollo jista' jżmarka ruħu iżda l-ballun jasal għand Alba tajjeb il-ballun Żbalja hemmhekk Alba fejn anke propju l-ġirja mingħajr ballun fl-opinjoni tiegħi Alba ma kienitx il-ġirja ideali anke l-fatt li Picciollo kien qed jagħmel l-istess ġirja fuq in-naħa xellugija seta' jiftaħ ukoll iktar l-avversarji kieku mar fuq in-naħa l-eminija. Żbalja fil-ġirja ukoll anke żbalja fil-pass biex bekk tilef din l-azzjoni għat-tim ta' Valletta dan l-istess plejer Alba. fil-difiża. Tajjeb ix-xut mal-lasta! Xut mal-lasta illi jeżżes il-lasta nistgħu ngħidu, ix-xut min-naħa ta' Malano. Xut mill-nisbaħ mid-distanza, ovvjament fejder li forsi anka l-goaler seta' nħasat minn din l-azzjoni hawnhekk fejn propju kien dan il-plejer li ven dan ix-xut u stamp hemmhekk mal min duda, il-goalkeeper rridu ngħidu li Sean Mintoff li kien fuq it-trajettorja hemmhekk tal-ballun, però ovvjament apparti li t-titira tal-goaler kienet hemmhekk u kienet tajba, però dan ix-xut mid-distanza kien verament tajjeb, verament sabiħ ukoll din l-azzjoni tal-plejer Malano. Reazzjoni minnaħa ta' taxta minnaħa ta' Ġona Camilleri għal-dillazzjoni. Ekku, minkejja li ftit qabel konza ngħidilkom li żewġ coaches qegħdin fis-silenzju tnejn li huma bħal donhom players jafu x'għandhom jagħmlu u ftit li xejn huma l-kliem li qed ituhom mill-istruzzjonijiet, però issa ovvjament żewġ reazzjonijiet differenti fuq iż-żewġ naħat. Ovvjament ir-reazzjoni tiegħu kienet li seta' jiskurja dak il-gowl min-naħa tal-coach ta' Balzan irid li l-players tiegħu jalqu aktar l-ispazji u ma jħallux lill-tim tal-Belt jidħlu fl-ispazji. Valletta bil-possess tal-ballu.
Is-sektar qed jidru qed jagħmlu aktar moviment anka fil-midfield tat-tim ta' Valletta fejn propju l-istess plejer li ftit ilu rajnih ukoll jistampa hemmhekk mal-Minduda, hemmhekk propju mas-sette tal-asta Malano tinżel iktar fil-fond biex bekk iktar jiftaħ jipprova lill-avversarji li issa rridu ngħidu wkoll qegħdin ferm kompatti biex qed jilimitaw ħafna l-ispazji li t-tim ta' Valletta propju kien għalhekk dan ix-xut ta' Malano mid-distanza tanta xortih għax ftit qed isibu spazju biex jinfdu d-difiża tat-tim ta' Balzan. Ballun ispiċċa barra, il-goal kick huwa għal Balzan. Valletta l-aktar viċin illi morru fil-vantaġġ minuta ilu. Mintof fuq il-ballun. Itella l-fuq. Ballun issa għand Penabel 3 lejn Saleh. Saleh tajjeb ferma nofs. Iżda mbagħad ikunu Balzan permezz ta' Paul Fenek. Paul Fenek jipprova jgħaddi l-ballun ma jinfiltrax il-ballun fid-direzzjoni ta' Depak Shaw Alves. Imma throwin huwa għal Balzan. Ħafna drabi qed narawhom tim ta' Balzan bil-ballun f'saqajhom qed ikunu konfużi. Paul Fenek li qed jagħmel ħafna xogħol anke f'dik l-azzjoni fejn rajni qed jiġri u propju hemmhekk qasam bejn il-plejers ta' tim ta' Valletta però sħabu hemmhekk iddeċidew li ma jagħmlux moviment biex ukoll sakru lil dan l-istess plejer. Wieħed mill-iktar plejers li qed jagħmel movimenti min-naħa tat-tim ta' Balzan mingħajr ballun u l-istess plejer Paksaw li referejna lih qabel, però ftit qed ikollu ballun milgħub fuq u biex bekk ħafna drabi wkoll it-tim ta' Valletta qed jirnexxielu wkoll immewwet il-ftit attakki li s'issa għadhom jew pruvaw itellu it-tim ta' Balzan. Fenek jirġiġi fil-ballun minn għand Fiori Mendes. Jitfall ballun fuq Fenek joħorġ mid-difiża Gil Cruz jilab fejn hemm Malano. Malano fil-direzzjoni ta' Penabel 3. Camilleri. Zerafa. Picciollo ta' ċans tajjeb hawnhekk għal Valletta iżda jalqu tefu l-attakkant Belti għal daqsant il-ballun jispiċċa f'corner. Picciollo qed ikun appoġġjaħ ta' rasa d-difiża tat-tim ta' Balzan mhux qed iħalli xejn malli propju jagħtu anke dak il-ftit pass qasir qed ikun propju li jagħmel l-interventi jew hemmhekk jidħol jantiċipa tajjeb u qed narawh verament movimentat ħin kollu fl-attakk tat-tim Belti. Il-corner huwa għal Valletta se jkun is-solitu Miguel Angel Alba li nkarregaruħu minn dan il-corner. Wieħed mill-akkwisti riċenti minn naħa ta' Valletta. Melob qasir ballun miġġid għand Alba, il-cross imblukkat mill-plejer De Fiori Mendes. Penabel 3 għal Valletta, cross. Ballun għand Saleh. Saleh idur tajjeb, iżda l-pass tiegħu ikun twil. L-idea kienet tajba. L-idea kienet tajba ħafna minnaħa dan il-plejers. Interessanti eżatt Saleh mill-ewwel araf ukoll lill-plejer Gil Cruz li kienet hemmhekk kellu spazju biżżejjed, però forsi kien ftit twil ukoll dan il-ballun biex intilfet ukoll din l-azzjoni minnaħa tat-tim Belti. Jiġibunu Valletta permezz ta' Saleh. Iżda Balzan momentaneament li possess permezz ta' Paksaw Alves tal-per li pratikament huwa maqtuħ mill-logħba. Huwa maqtuħ mill-logħba, ftit qed nara dialogu bejn plejers sħabu. Ballun għand Ljubomerak jisraq ballun tajjeb jaqleb il-lob hemmhekk għand Paksaw Alves. Paksaw Alves iżda ma jkomplux l-azzjoni u komplu fuq dak li konna tinsemmu dwar dan il-plejjer. Issa f'dil-azzjoni intlab ballun tajjeb ħafna fuq, però hemmhekk il-kontroll tiegħu ma kienx daqshekk tajjeb biex bekk reġgħet id-difiża tal-Belt irkuprat mill-ewwel. Naħseb l-ewwel azzjoni hemmhekk min-naħa ta' Ljubomerak hemmhekk li għaraf ukoll il-ġirja ta' dan il-plejjer li sta ngħidu li din id-darba ma naqas mhux minn sħab Paksaw imma minnu stess fejn taħt ballun verament perfett. Imma il-kontroll tiegħu ma kienx daqshekk tajjeb biex bekk ukoll tilfet azzjoni mit-tim ta' Balzan. It-trawin huwa għal Valletta moti minn Penabel 3. Ballun issa għand
Gil Cruz lejn Zarafa. Zarafa jsib lil-Muscat. Camilleri. Mbagħad ikun Saleh lura fuq Camilleri, il-kapten ta' Valletta. Gil Cruz mill-ġdid. Camilleri, il-ġimur għand Gil Cruz. Malano jiftaħ mal-linja, fejn hemm Pena Beltre. Il-cross ta' Pena Beltre, Picciollo bir-ras. Għallum barra. Inħasat hemmhekk Picciollo fejn rajna wkoll id-difiża tat-tim ta' Naxxar kienet miftuħa xi ftit, kien hemm wisq spazju bejn iż-żewġ difensuri ċentrali fejn Picciollo għaraf ukoll jiġbed hemmhekk wieħed minn difensuri, però mbagħad attakka l-ispazju sew forsi inħasat ukoll wara li sieħbu missja dak il-ballun hemmhekk kien xi ftit diffiċli wkoll biex bekk ukoll hawnhekk l-istess Picciollo ma rnexxux jinkwadra l-asta. Kaljevic. Sawal visita fil-possess tal-ballu. Ferina tal-jibun hemm fawl. Għadda stanti friki huwa għal Valletta. 32 minuta lob. Forsi sissa ftit rajna dialogu tajjeb bejn il-midfield tat-tim ta' Balzan u l-attakk, anka Bojan Kaljavic huwa kemm xejn maqtuħ. Nazzar dan ngħid li forsi jekk jibqgħu b'dan l-istil tal-lob li qed jilagħbu li bih it-tim ta' Balzan fit-tieni taqsima żgur li jista' anke l-coach jagħmel xi bidla fejn għandu players li jistgħu jkunu ferm utli, qed nirreferi għal Ryan Fenek, player li m'għandu bżonn ebda introduzzjoni f'nofs il-ground, iktar jaf fejn għandu jixħat il-ballun, player intelligenti ferm u anke l-istess player forsi Alfred Efjong li żgur ukoll bil-ġirjiet tiegħu jista' wkoll jagħmel ħsara li d-difiża Beltin. Għal Balzan moti minn Michael Johnson. U Fenek mbagħad jilgħab fuq Bezzina. Depaxio Alves, De Fiori Mendes, Malano mbagħad troven għal Valletta. 33 minuta lob. Jeqpa l-iskor Valletta xejn, Balzan xejn. Throwin lura fuq Ryan Camilleri. Bad Bonello. Gil Cruz. Lejn Alba. Camilleri. Malano. Pena Beltre. Throwin għal Valletta. Interessanti ferm il-players kemm Salah kif ukoll Alba u anke Pucciollo meta jkunu ħafna drabi fuq il-linja jaqtaw ħafna l-ġewwa biex bekk jagħti spazji il-players laterali hemmhekk li jkunu iktar fil-fażi difensiva qed nirreferi għal Zerafa kif ukoll għal Pena Bentre u dawn ukoll li iħallu l-marka tagħhom ħafna drabi wkoll għax qed jirċievu dawk il-blalen fl-ispazji, però s'issa forsi l-crosses tagħhom ma kinux daqshekk effettivi għall-attakkanti. Camilleri lejn Saleh. Mbagħad lura. Ballun għand Gil Cruz, Zerafa. Picciollo jirritorna lejn Zerafa. Ballun għand il-player li Bomerak li ġifawljad mill-istess Zerafa u daqsant il-frikik huwa għal Balzan. 10 minuti l-bot minn tmiem l-ewwel taqsima. Jekk qed naraw il-fawl min-naħa ta' Zerafa fuq Ljubomirak. Johnson. Jerġa' jkun Johnson jiċċievi l-ballun ċentralment. Bozovic.
Passaġġ kompletament żbaljat. Kompletament Jittraw il-lura żbaljat. għal-Valletta. Ovvjament dawn ta' ċertu affarijiet ma tistennihom, speċjalment meta jkollok barranin li tkun ġibtom biex ikunu iktar effettivi għat-tim. Dan passaġġ bażiku hawnhekk fejn letteralment tefgħu barra seta' jagħmel ħafna iktar aħjar. Jidru tim ta' Balzan kemm issa għaddew iktar minn 35 minuta lob xorta dur kemm xejn konfuż qed jalaq l-ispazju tajjeb mingħajr ballun qed jagħmel ħafna xogħol utli però bil-ballun jissab wisq il-bot minn dak it-tim li konna naraw qabel veru li forsi għandu l-avversarji t-tim ta' Valletta u veru wkoll li anke bir-riżultat ta' draw iktar jiffavorixxi t-tim ta' Balzan. Però s'issa ftit urew idejat speċjalment bil-ballun saqajhom u rridu ngħidu wkoll anke ħafna drabi meta l-plejer Balzan jkollu l-ballun saqaj ftit qed ikun hemm moviment mill-plejers sħabu. Il-friki huwa għal Balzan. Il-coach ta' Balzan diversi drabiet nisimgħu jgħid biex jiftħu l-players, jiftħu jagħtu passi sażiet preċiżi għaliex il-possess li qed jintilef minħabba passes li mhux qegħdin jaslu eżattament fil-punt fejn jixtieq li jaslu. Ovvjament dak li kont qed nirreferi jiena hekk għaliex għalhekk huwa proprju jridhom jiftħu l-plejers għax ħafna drabi meta jkollhom il-ballun f'saqajhom qed jibqgħu wisq viċin ta' xulxin biex bekk ukoll qed tkun hemm wisq konfużjoni li qed joħolqu huma stess. Piċċallo bil-possess tal-ballun. Jipprova jdaħħal fil-lob lil Zara fa jiżbal hemmhekk. Għaldaqstant l-azzjoni bentija. Tisfuma fix-xejn. Darba oħra. Issa tajjeb ferm il-passaġġ min-naħa ta' De Fiori Mendez fil-direzzjoni tal-Jubo Merak. Anticipa tajjeb Camilleri wkoll. Kun issa Raul Muscat joħroġ għal Valletta jilgħab fuq Alba. Alba jilgħab ballun mal-linja fejn hemm Proza. Proza min-naħa tiegħu jsib lil Picciollo. Saleh jirġa' kun Picciollo. Ebda fawl hemmhekk jisbaljaw iż-żjambat Balzan hemmhekk u l-friki huwa għal Valletta. Moti reġa' fawl ieħor din darba fuq Picciollo. Din id-darba kien fuq Picciollo però qabel ma kien hemmx l-ebda fawl fuq Picciollo propju kien qabel ma referi hemmhekk propju l-fawl għamlu fuq Malano il-plejer ta' tim ta' Balzan hemmhekk bin-numru 99 Lepovic. Żgur li jinsab it-tim ta' Balzan jidher li qed jiġri wara l-avversarji mhux ħażin fil-half pitch tiegħu hemmhekk fejn dan ukoll jikkumplimenta d-dialogu tajjeb li hemm bejn il-plejers ta' Valletta speċjalment il-midfielders u l-plejers fl-attakk hemmhekk. Qed ikollhom support ukoll kif rajna wkoll anke mill-faxex laterali biex bekk ukoll ħafna drabi qed iġalu li t-tim avversarju dak it-tim ta' Balzan jibqa' iktar fil-ħaf tiegħu. Il-friki huwa għal Valletta 6 minuti il-bot minn tmiem l-ewwel taqsima. Pożizzjoni ċentrali naraw lill-Alba fuq il-ballun. Il-ġirja ta' Alba ballun f'titoli. Kien hemm id-distanza, ma kien hemmx is-saħħa, prova jmur iktar għal preċiżjoni, naħseb minn dik id-distanza goalkeeper bħal Sean Mintoff li anke dal-aħħar kien intollu bit verament pożittivi, ma naħsibx li kien se jinkwetaħ ballun bħal dak. Rajna propju anke dak ix-xut li kien verament sabiħ minn naħa ta' Malano qabel li kien xut b'saħħtu wkoll anke l-istess goalkeeper kien fuq it-trajettorja tal-ballun, però żgur meta jkun hemm set pieces bħal dawn naħseb minn dik id-distanza il-plejers iridu jmorru iktar għal saħħa milli għal preċiżjoni. Inizzel il-ballun Kaljevic medri kien hemm plejer ta' Valletta illi miss l-aħħar il-ballun għal daqsant it-trewnu għal Balzan. Bozovic. Mbagħad ikun Ljubo Merak. Lepovic. Jirġi ċifu il-ballun Lepovic tansil fa' cross. Il-cross jiġi blokkat corner huwa għal Balzan meta se jkun fl-aħħar 5 minuti ta' din l-ewwel taqsima. Corner għal Balzan.
Iva, nexxellhom jakkwistaw dan il-corner it-tim ta' Balzan propju fl-aħħar ħinijiet tal-ewwel taqsima. Forsi issa l-iktar darba li qed naraw it-tim ta' Balzan li qegħdin iktar fl-offensiva propju minn din set piece hawnhekk ta' corner. Irridu naraw issa wkoll kif se jiżvolġi dan il-corner, nafu kemm it-tim ta' Balzan ukoll għandu players ta' ċertu statura qed jilgħab kontra difiża verament b'saħħitha tat-tim ta' Valletta, però rajna kemm il-darba tim ta' Balzan ukoll minn azzjoni bħal dawn jirnexxielu wkoll jiżblukka r-riżultat. L-aħjar difiża ta' Valletta li ġarbu biss 7 goals f'dan il-kampjonat. Però mbagħad meta min jinnota mill-ewwel 5 timijiet u ma lanqas tim il-iskorja it-tim ta' Valletta minkejja illi għandhom fil-iskwadra tagħhom numru konsiderevoli ta' players offensivi anke bħalma għandhom illum fil-formazzjoni inizjali biss mhux fil-18 illi hemm fil-pitch. Iva, verament tara hemmhekk hemm tista' tgħid dista' kbir bejn dak li sofrew it-tim ta' Valletta għal dak li skorjaw, però tajjeb ukoll rridu ngħidu wkoll it-tim ta' Valletta kien hemm ħafna lobiet illi anke l-wirjiet tagħhom ma kinux daqshekk tajbin, però nexxilhom jerbu wkoll differenza ta' gow wieħed u dak li jagħmel id-differenza fil-futbol propju meta tirbaħ ukoll anke b'differenza ta' gow wieħed il-3 punti u naħseb għalhekk it-tim ta' Valletta wkoll jinsab jokkupa dik il-pożizzjoni li jinsab fiha. Camilleri għal Valletta lejn Ġil Cruz jiftaħ fuq Zerafa. Kaljevic, Pirho li fi trena fl-ewwel taqsima minnu. ċansa kontra-attakka hawnhekk min-naħa ta' Balzan. Kompli insistenza permezz tal-player De Fiori Mendes, iżda ovvjament kien waħdu wisq dan il-player u ma setax jagħmel xejn biex kompli l-azzjoni. Jirkupraw Balzan, għalkemm momentanjament mill-ewwel tilfu l-ballun qegħdin jiġu jkunu Valletta di darba minn Zera fejn folja tilfu ġibu Albertin. Qed jerku l-blalen u jerġgħu tilfuhom mingħajr iż-żewġ timijiet hemmhekk. Dak qed jindika wkoll kemm ħafna drabet jagħmlu touches bil-ballun, ikollhom fejn jmexxu iktar il-ballun. Ħafna minnhom ħafna mit-timijiet hawnhekk ukoll li naraw jiddejqu jerġgħu jilagħbu l-ballun lura propju inti jekk tilab il-ballun lura ma jfissirx li m'intix qed tattakka. Once li qed iżżomm il-possess ifisser li inti qed tattakka u naħseb ħafna drabi bekk naraw ħafna lob konfuż għax ma jkun hemm spazju minn fejn jgħaddu l-players imma jiddeċiedu wkoll li jieqfu jinsistu biex jgħaddu minn dik il-pożizzjoni u ħafna drabi naraw il-blalen jintilfu daqshekk faċli mit-timijiet li kienu tiraw. Malano, Muscat, Balunan Ġil Cruz, Muscat mill-ġdid jilgħab fuq Camilleri. Ikunu sa Balzan permezz tal-player tagħhom Jubomirak. Transizjoni tagħhom tkun qasira u ftit xejn effettiva min-naħa ta' Balzan għal Berġiffolja hawnhekk karta safra għal Bozovic. Ġusta ilu jirriskja dan il-plejer Bozovic u anke f'din l-azzjoni hawnhekk kien tard ħafna l-plejer kien ġa telaq il-ballun ukoll minn ħdejh ġifieri naħseb hawnhekk kien verament ukoll tajjeb li rridu ngħidu wkoll s'issa termal li fl-opinjoni tiegħi kienu tajjeb ħafna f'dak kollu li għamlu. Free kick għal Valletta Modi. Rowan Muscat jaqleb il-lob in-naħa l-oħra fejn hemm Pena Beltre, Camilleri jisib li Saleh lura fuq Ġil Cruz, Zerafa. Ballun jispiċċa barra u goal kickback huwa għal Balzan fl-aħħar sekondi ma nafx id-dubta kemm jista' jkollna ħin mod iżjed din l-ewwel taqsima, ovvjament infurmana ġewwa minn ftit mumenti oħra peress li ftit li xejn kellna ħela ta' ħin fl-ewwel taqsima jista' jkun forsi jkollna minimu ta' minuta f'din l-ewwel taqsima, però ġewwa
Tgħidilna aħjar eżattament kemm se jkun il-ħin mod iżjed. Fil-fatt huma 2 minuti li sar jingħataw żejda fuq il-45. 2 minuti f'din l-ewwel taqsima li propju jibdew minn hawn ftit sekondi oħra. Forsi b'din it-taqsima forsi jitlu iktar it-tim ta' Balzan ħanejdu hekk dak li huwa riżultat ta' xejn ta' parità hemmhekk, però żgur bla dubju l-prestazzjoni tagħhom ma kienx daqshekk pożittiva fl-opinjoni tiegħi. Ma rajna fl-ebda ħin it-tim ta' Balzan jimpenja lil Henry Bonello iktar qed jilqa' l-avversarji, nafu li tim ta' Valletta iktar qed jiġri wara r-riżultat, però tistenna wkoll it-tim ta' Balzan speċjalment meta jkollu l-ballun f'saqajh juri iktar idejat, juri iktar dialogu bejn il-plejers u juri iktar movimenti anke l-plejers li jkunu mingħajr ballun. Ħafna drabi bdew jitfgħu il-ballun fejn fi spazju fejn m'hemmx il-plejer tagħhom u bekk dew jintilfu l-azzjonijiet u anke t-tim tal-Valletta aktar beda jikkontrolla b'ċertu faċilità. Il-free kick huwa għal Balzan wara li kien hemm dak il-foul min-naħa ta' Pena Beltre. Moti il-free kick ballon lura fuq il-goalkeeper Mintoff. Johnson, Bozovic, jerġa' Johnson, jitella l-fuq. Foul hemmhekk imbagħad min-naħa ta' Alba fuq Bozovic u l-free kick huwa għal Balzan u se jkun għal ammunizzjoni din id-darba għal Miguel Angel Alba li jkun it-tieni plejer ammoni f'din il-partita. Kien tard fuq il-ballun propju dan l-istess plejer hemmhekk fejn propju qaf l-azzjoni għat-tim ta' Balzan. Forsi t-tim ta' Valletta f'din l-ewwel taqsima rejni gawdi ħafna iktar possess, iktar moviment, forsi l-unika punt negattiv li rajt naqra mit-tim ta' Valletta l-attakkant Proza kemm huwa plejer interessanti ħafna, però qed jagħmel ħafna moviment speċjalment anke meta l-avversarji jkollu l-ballun jaħdem ħafna, però ħafna drabi wkoll jiġbed ukoll lejn il-linji biex bekk tħalli wkoll lid-difensuri ċentrali iktar ixxamplati. Naħseb plejer ukoll li forsi jista' jagħmel id-dħul tiegħu fit-tieni taqsima u li jista' jkoll nemmen li kif qiegħda l-logħba jista' jħalli effettwa propju plejer Kieran Nwoko dan iż-żagħżugħ li propju fil-bidu tal-kampjonat iktar bdejna naraħiħu postu kienet ikun effettiv ukoll fit-tim ta' Valletta, però lejn dan l-aħħar ukoll rajna ħilsib ħafna postu fuq il-bank tas-sostituti. Minn l-ewwel taqsima l-Istadium Nazzjonali, konfront ta' tmiem il-ġimgħa bejn Valletta u Balzan, minn l-ewwel taqsima xejn b'xejn. Fuq l-screens tagħkom ir-riżultat huwa dak ta' xejn b'xejn. Taqsima li ftit li xejn offri, taqsima illi rajna lil Valletta kif mistenni għax Valletta jinsabu distakkati 3 punti minn Balzan, aktar offensivi, aktar aggressivi, però d-difiża ta' Balzan innexxira tikkontrolla li forsi l-aktar periklu wasal lejn nofs it-taqsim ta' kellna konklużjoni ta' Malano illi salva Mintoff mejhom mill-last hemmhekk, però mill-qbija ftit li xejn kien hemm periklu fuq il-lasta difiża minn Sean Mintoff fil-waqt li naħa l-oħra il-goalkeeper Henry Bonello pratikament kien inattiv matul l-ewwel 45 minuta ta' din il-partita. Nistennew issa illi ż-żewġ timijiet ritornaw fuq il-pitch tal-Istadium Nazzjonali. Nfakkarkom Balzan għandhom 40 punt, Valletta 37, Birkirkara u Gżira United 34, Floriana u Hibernians 32 punt kull wieħed, u mbagħad isegwu Stim Wanderers 29, Hamru Spartans 25, Mosta 22, Senglia 19, 15 punt għal St. Andrews, Nashar Lions 14, Rainbows 11 punt fl-aħħar post ta' klassifika li Athletic b'5 punti. Sissa kollox indeċiż għadu fil-kampjonat BOV Premier, forsi l-unika indikazzjoni mhux qed ngħidu ċara imma għanidek ovvja li jista' jkun hemm hija li possibilment wieħed mit-timijiet relegati se jkun dak ta' Lija Athletic illi meta ninsabu 8 logħbiet il-bogħod minn tmiem il-kampjonat jinsabu distakkati b'10 punti mit-tim ta'
11 pożizzjoni, ġifieri it-12 jilgħab playoff kontra t-tim li spiċċa t-tielet fil-kampjonat ta' diviżjoni u mbagħad l-aħħar żewġ timijiet jisfaw relegati b'mod awtomatika. Fin-naħa ta' fuq tal-klassifika fejn l-attenzjoni tagħna llum hija mirata l-hemmhekk bil-konfront bejn Balzan u Valletta. Xejn għadu mhu deċiż, xejn huwa ċar s'issa li huwa żgur li taqtija tidher se tkun bejn Balzan u Valletta minn kienet naraw il-Birkirkara li qegħdin jafsu ħafna ġejjin minn 7 rebħiet konsekuttivi saħansitra telgħu fit-tielet post tal-klassifika b'34 punt, 6 punti biss taħt il-leaders Balzan u 3 taħt it-tim fit-tieni post Valletta. Ovvjament tal-jum l-aħjar riżultat indubjament ikun dak illi jinsabu żewġ timijiet bħalissa fit-tmiem l-ewwel taqsimu draw illi bekk inaqsu id-distak mimma żewġ timijiet pratikament biex bekk il-possibilità wara r-rebħa li kellhom fit-tmiem din il-ġimgħa li dejjem inaqsu dak id-distak illi kien xi ħaġa nistgħu ngħidu tal-ħolm lejn il-bidu tal-kampjonat u l-ewwel parti lejn nofs il-kampjonat, però qed naraw it-tim Kalkaris illi huwa l-aktar tim fil-forma. Jidħlu bil-mod il-mod il-plejers ta' Balzan, ma nafx forsi konna informazzjoni min-naħa ta' touchline jekk u se jkollna xi sostituzzjoni min-naħa ta' Joanna Camiller tinformana minn hawn ftit momenti oħra jekk se jkollna xi sostituzzjoni min-naħa jew minn oħra min-naħa taż-żewġ timijiet. Sejfiex nistennew minn dawn iż-żewġ timijiet għat-tieni taqsima jżommux l-istess ritmu, Valletta aktar offensivi, ovvjament iridu jkunu aktar penetranti għax billi kollok il-possess u billi tattakka b'mod kontinwu imma ma tinfittx id-difiża ma jiswa xejn, mill-banda l-oħra Balzan u se jkomplu jilagħbu logħba ta' konteniment. Iwa, eżattament, it-tim ta' Valletta kif qed tajjeb inti kellu ħafna iktar mill-possess, forsi anke iktar idejat, però iktar ma beda il-ħin bdejna naraw il-tim ta' Valletta jżomm biss il-possess però ma jippenetrax lid-difiża. Propju kien dak ix-xut mid-distanza ta' Malano li tista' tgħid kien viċin min-naħa tat-tim ta' Valletta. Mill-banda l-oħra it-tim ta' Balzan nazzarda ngħid li qed jiddiżappuntani sa ċertu punt. Nifhem li t-tim ta' Balzan ħajilqa' lill-avversarju għax ovvjament huwa kuntent iktar bil-draw u qed jalaq l-ispazji verament tajjeb, però d-diżappunt li qed nirreferi għalih fit-tim ta' Balzan huwa proprju meta jkollu l-ballun. Meta jkollu l-ballun qed ikunu wisq konfużi, qed jintilfu wisq fil-ġid ħafna drabi wkoll anke l-istess plejers tat-tim ta' Balzan fejn ikollhom wisq spazji għax kif qed ngħidu t-tim ta' Valletta tkun iktar fuq l-offensiva qed ikollu ħafna iktar spazji speċjalment fuq il-faxex, però l-passaġġi tat-tim ta' Balzan qed ikunu verament eratiċi biex hekk qed jintilfu l-azzjonijiet tagħhom. Tim ta' Balzan li jinsab jokkupa l-ewwel pożizzjoni fil-klassifika nemmen u kulħadd ġifieri ra anke lit-tim ta' Balzan li ħafna drabi bil-ballum saqajhom ikunu ħafna iktar effettivi u dan qed mhux qed ikun xejn tajjeb fit-tim ta' Balzan, speċjalment ukoll qed naraw li l-Bojan Kaljavic li tkun maqtuħ ukoll mill-kumplament ta' sħabu u għandi nifhem ukoll u forsi anke naħseb smajna kemm il-darba anke l-istess coach min-naħa ta' tim ta' Balzan jgħid ukoll u jirreferi biex jiftħu l-ispazji il-coach Mikovic hemmhekk biex żgur jippruvaw jagħmlu iktar aħjar kull darba li jkollhom il-ballum saqajhom. Lesti għal-bidu tat-tieni 45 minuta ta' din il-partita. Fil-fatt Simon l-ebda sostituzzjoni ma saret fuq żewġ naħat. Jonqos il-goalkeeper Henry Bonello u Ryan Camilleri li jirritanu fil-pitch fil-fatt propju diħlin bħalissa dawn il-żewġ players. Għadaqstant kollox lesta l-bitu tat-tieni taqsima. Taħt il-kontroll tar-referi Alan Mario Sant. Propju kif tat-tieni taqsima f'dan il-moment. Malano għal Valletta lejn Robin Muscat. Zerafa fuq Picciollo. Mill-ewwel jalqu tajjeb Balzan il-balluna Serrano Valero. Ballun
milawb fid-direzzjoni ta' Paksaw Alves. Il-kupra tajjeb Saleh u mbagħad ikun pena Beltre. Referinu ta' jkun hemm foul fuq pena Beltre u daqsant il-friki huwa għal Valletta minn Ryan Camilleri hemmhekk qed naraw il-foul mafuż bejn żewġ plejer bejn da Paksaw Alves u De Fiori Mendes. Intant il-possess tal-ballun għand Valletta permezz ta' Gil Cruz اللي يفتح مع لينيا فوق زرافة يتلل فوق قلبه الزبون يطلع برا والجوكي هو على بالزان. Rridu naraw ukoll forsi minn coaches ħajuża l-ewwel karta tiegħu kif ġajedna forsi it-tim ta' Valletta kemm qed igawdi ħafna mill-possess però biex jiffiltra l-avversarji beda jsib iktar diffiċli, iktar beda jsib spazji mill-faxex però mill-crosses ukoll ftit kien hemm konnessjoni wkoll bejn il-plejer li qed jikrossjaw l-attakkant li ħafna drabi kienet tkun Proza jagħmel ħafna xogħol moviment, jissielet ħafna l-ballun però jitbiet ukoll ħafna mill-ċentru ta' nofs il-kaxxa hemmhekk. Naħseb irid iktar plejer li jkun iktar fil-kaxxa u fl-opinjoni tiegħi plejer parkiri ninwoqgħu fil-logħba kif qed jintlabu l-logħba llum it-tim ta' Valletta fejn qed jisib l-avversarji li qed jilqgħuhom ħafna iktar naħseb jista' jkun ħafna iktar utli. Minn banda l-oħra naħseb il-coach tat-tim ta' Balzan irid jara biex forsi anke l-kontrattakki tiegħu jkunu forsi iktar effettivi, plejer bħal Efjon ukoll jista' jħalli wkoll l-effett tiegħu u nemmen ukoll anke plejer bħal Ryan Fenek li ħafna drabi wkoll kapaċi jagħti dawk il-long balls mid-distanza preċiż fuq l-attakkanti jista' wkoll iħalli l-marka tiegħu. Senna naraw ovvjament dan il-moviment jibda jseħħ possibilment lejn is-sialob. Meta jibda jkollna l-ewwel ċaqliq fuq il-bank u possibilità ta' sostituzzjonijiet. Serrano Valero. Bezzina. Xi kontroll difettuż minn aħda Bezzina ġiet torna b'għamel Serrano Valero. Da Paksaw Alves. Jirkupraw Valletta iżda mbagħad jirnexxielu jkupra Paul Fenek għal żball min-naħa tal-Beltin. Ikunu issa tajjeb fend l-azzjoni min-naħa ta' Bozovic b'ċans jitfa' cross hekk jagħmel però il-ball jiġi mblukkat minn Zerafa f'korner għal Balzan. Tajjeb ħafna Zerafa, hemmhekk fejn forsi rajna li Rowi Muscat fejn jaġġel naqra b'dik sliding tackle ukoll fejn rnexxielu l-vantaġġ fuq ukoll anke l-plejer tat-tim ta' Balzan, però mhux għamel l-istess hemmhekk sieħbu d-difensur Zerafa fejn propju kienu li waqqaf din l-azzjoni li setet kienet verament tajba fil-bidu tat-tieni ta' taqsim mat-tim ta' Balzan. Mot il-corner ikklirja fuq l-ewwel lasta Malana. Ballu nispiċċa barra trowin huwa għal Balzan, movement min-naħa ta' Paul Fenek. Mbagħad se jkun Bosovic li nkaraga ruħu minn dan il-throwin. Throwin ieħor għal Balzan. Fatt il-coach ta' Balzan Mikovic għajjem 3 players minn fuq il-bank għal warm-up. Propju l-Fjonk, il-Jacob Borg kif ukoll il-Grioli. Kaljevic jidħol fil-kaxxa ħares jara fejn se jidħol cross. Il-cross imblukkat minn Ryan Camilleri f'korner ieħor għal Balzan. Balzan li jidher li avvanzaw xi ftit ta' distanza f'din it-tieni taqsima fil-bidu tagħha. Avvanzaw xi ftit qed ikunu wkoll iktar viċin tal-plejer tagħhom Kaljevic pjuttost issa forsi nqabdu fuq naħa waħda fejn ma lħqux fetħu l-ispazji sew, però dan il-plejer interessanti u intelligenti ferm Kaljevic irnexxielu wkoll iġib dan il-corner biex bekk ukoll jaraw se jagħmlu minnu t-tim ta' Balzan. Moti minn De Fiori Mendes tajjar il-ballun mbagħad Bonello, ċans ta' azzjoni ta' kontrattak miżmuma mill-ewwel hemmhekk minn Balzan permezz ta' Lepovic, ballun issa lura fuq minn Tof. Fenek osservaw ukoll pożizzjoni ritirata. Kemm qed jagħmel xogħol. Fenek jinżel għall-ballun huwa qed jagħmel ħafna xogħol utli. Rridu ngħidu wieħed mill-iktar plejers ukoll li tissib ukoll fil-qalba ta' popolazzjoni hemmhekk Paul Fenek, il-kaptin bil-faxx hemmhekk ukoll ta' tim ta' Balzan qed jagħmel xogħol verament utli, xogħol li qed iħalli wkoll tista' tgħid impatt fit-tim tiegħu għax kull darba wkoll li anke l-avversarji jirbħu l-ballun ikun propju wieħed mill-ewwel plejers li jkun hemmhekk fuq quddiem biex jippressa biex jerġa' jerbaħ il-ballun lura. Referi nota hawnhekk irregolarità għal daqstant jordna il-free kick favur Valletta.
Fil-waqt li 3 players ukoll ta' tim ta' Danilo Doncic, Valletta qegħdin jagħmlu wkoll il-warm-up tagħhom fosthom hemmhekk naraw ukoll il-Michael Mifsud li wkoll bdew il-warm-up qabli naraw xi sostituzzjoni minn hawn ftit tal-mumenti oħra. Intant kun Camilleri għal Valletta lejn pena bel-3 Saleh jinsisti fl-azzjoni mal-linja jipprova jgħaddi minn fuq Benzina ma jnexxilux. Iżda erbaħ it-throw-in għat-tim tiegħu għal Valletta bit-throw-in pena bel-3. Jerġa' fil-ballun pena bel-3. Da Baksa Walves hemmhekk jitfa' il-ballun barra. Jappellaw hemmhekk għal penalty. Valletta waqqaf il-ballun tajjeb Kaljevic jilab il-ballun fuq Baksa Walves tajjeb ferm l-azzjoni minn naħa tiegħu mbagħad tiġi antiċipat fil-ħin hemmhekk Kotik. Kun l-aħħar li miss il-ballun l-attakkant ta' Balzan f'azzjoni li deret waħda promettenti iżda spiċċat saħansitra bil-possess tal-ballun jispiċċa għand Valletta. Azzjoni tajba hemmhekk fejn sabu l-ispazju propju dan il-plejer Baksa Walves hemmhekk forsi reġa' l-kontroll tiegħu ma kienx daqshekk feliċi fejn tar biżżejjed tul lill-plejer Gil Cruz hemmhekk fejn għamel sliding tackle fil-ħin propizju biex ukoll irnexxielu jrażżan il dan l-attakkant. Foul minnaħa ta' pena bel-3 fuq Steve Benzina u daqstant huwa free kick. Hawnhekk irriskja, hawnhekk irriskja ħafna hawnhekk Serrano Valero hawnhekk fejn propju ġie minn wara u hawnhekk fejn rajna din sliding tackle hawnhekk verament tajba ta' dan il-plejer interessanti fejn Gil Cruz. Il-free kick huwa għal Balzan moti minn Mintov. Baksa Walves lura fuq Serrano Valero tajjeb fejn dan il-plejer. Jirċievi Serrano Valero minant Mintov. Fenek. Jizballi hemmhekk, iżball kardinali u żballi qalb hemmhekk, però l-ewwel żball kien ta' De Fiori Mendes. Żball kbir hemmhekk kien ixxamplat hemmhekk fejn propju li iktar għażżela hemmhekk il-plejer Belti, però żgur Fiori Mendes hemmhekk se tagħmel ħafna iktar aħjar meta propju kien ixxamplat. Tafu daċċej taħt pressjoni Paul Fenek. Eżatt, kien però naħseb li xort hemmhekk plejer bħal da plejer ta' dak il-kalibru jkafferja ħafna iktar aħjar u tkun qed tistenna ħafna iktar, però fortunatament għalih hemmhekk il-plejer Belti wkoll żelaq biex l-azzjoni wkoll spiċċat fix-xejn. Prosa tajjeb ferm jilab il-ballun. Iżda mbagħad jirkupraw tajjeb Balzan. Referi jordna foul għal Balzan hemmhekk. Hemm il-plejer Bozovic li nsab mal-art. Forsi jidher li kien hemm xi daqqa mingħajr ballun hemmhekk, forsi ma nafx hekk irreġi qabdiġ din l-azzjoni, jidher li kien propju l-plejer Alba li forsi. Fil-fatt is-sena l-azzjoni il-mossa li qed jagħmel Bozovic hija li ngħata daqqa ta' min kep nassu li f'ġenbu fejn beda jżomm. Dak hija l-mossa li rena jagħmel il-Bozovic meta kellem lill-referee. Naraw hawnhekk. Le, ma jidirx li kien hemm xi affarijiet. Eżattament. Kien hemm kuntatt ma kuntatt minux xi kuntatt ta' reazzjoni xi kuntatt. Le, eżatt, ma kienx kuntatt ta' intenzjonat. Il-throw-in huwa għal Valletta. 10 minuti diġà anzi jidher li huwa eżattament huwa throw-in. 10 minuti fil-tieni taqsima 55 minuta lob, Rajn Camilleri għal Valletta jtella l-fuq.
Tajjeb b'eleganza Serrano Valero. Jilab fid-direzzjoni ta' Kaljevic, nizzel bir-ras, jipprova kontrolla Karlevic, però ballu jaddi tkun twil wisq. Saleh jilab fuq Picciollo. Mbagħad hemmhekk Kokik peress jidher ikun Zerafa l-aħħar illi imiss il-ballu. Qed naraw ħafna lob xi kultant konfus issa f'din it-tieni taqsima lob jintilef minn żewġ timijiet hemmhekk. Ħafna lob wieqaf ukoll forsi jidħol iktar xi ftit in-nervożiżmu anke fil-partita anke l-fatt speċjalment mill-players Beltin li qed jippruvaw isibu dak il-gowl li jista' jagħmilhom ukoll id-differenza anke f'din il-partita. Però t-tim ta' Balzan kemm rebaħ ftit iktar mill-pitch hawnhekk qed naraw ħafna wkoll li il-Fiori Mendes ukoll qed jissapporti u jkun iktar viċin hemmhekk tal-attakkanti speċjalment meta jkollhom il-ballun fuq il-faxex, però sissa wkoll xorta għadhom it-tim ta' Balzan ma impenjax lil goalkeeper Henry Bonello. Saleh għal Valletta. Foul minnaħa tal-player Lepovic. Foul hemmhekk rebaħ foul b'intelligenza, kien il-foul hemmhekk kienet tajba wkoll it-tisfira tar-referi. Interessanti dan il-ferm kif ġibet il-ballun wara li ra Lepovic hemmhekk irraxxjal, ovvjament żgur kien ħajkun hemm il-kuntatt. U anke dan il-player Saleh li forsi llum beda f'xi ftit ukoll kwiet, però kull darba li jkollu l-ballun f'saqajh jaf x'jagħmel bih u żgur li huwa pedina importanti fit-tim Belti. Fenek bil-kussess tal-ballun jilab fuq Kaljevic. Jiġi antiċapat Kaljevic hemmhekk il-ballun f'corner. Corner għal Balzan. Daħal tajjeb Kaljevic attakka l-ispazju sew hemmhekk fejn żgur tefal iż-żewġ difensuri ċentrali iktar fiċin ta' xulxin, jidher li forsi kien hemm xi nuqqas ta' komunikazzjoni anke mal-goalkeeper, però hemmhekk ma rriskjawx id-difensuri biex tefgħu il-ballun direttament f'corner. Il-corner huwa għal Balzan, però jidher li hemm Paul Fenek li jinsab mal-art fuq il-ballun de Fiori Mendes. Il-coach Danilo Doncic ukoll jista' juża l-mossa Michael Mifsud, plejer ukoll b'ċertu veloċità, plejer li kapaċi wkoll jikrea ħafna spazju għal sħabu li forsi sissa wkoll ftit rajna fl-attak Belti ħafna drabi wkoll l-azzjonijiet qed jiġu ikkonklużi minn barra l-kaxxa. Mod il-corner perikolus! Id-daqqa ta' ras hemmhekk min-naħa ta' Serrano Valero bil-ballun. Jispiċċoli però kellu hemmhekk nistgħu jdu free header Serrano Valero fil-kaxxa difiża minn Valletta. Eżattament, kienet azzjoni tajba hawnhekk din is-set piece fejn qataw ukoll lejn it-tieni lasta, pjuttost ukoll inġibdu anke l-plejers tat-tim ta' Valletta hemmhekk miegħu, kien tard hemmhekk il-plejer l-istess li kienet jimmarka wkoll il dan il-plejer bin-numru 5 Camilleri fejn żgur ħareġ l-aħjar tiegħu hemmhekk Serrano Valero, però l-ballu ma kienx indirizzat lejn il-lasta u biex bekk ukoll ir-riżultat baqa' dak li hu u tista' tgħid f'din it-tieni taqsima din kienet l-iktar azzjoni viċin lejn il-lasta ta' Henry Bonello min-naħa tat-tim Balzan. Kunu Valletta bil-possess tal-ballun permezz ta' Gil Cruz. Malano. Saleh jevita lill-plejer diretti tiegħu joħloq xi ftit ta' konfużjoni fil-difiża ta' Balzan, il-ballun issant pena Beltrek, cross perkolus, id-daqqa ta' ras ballu f'corner. Corner għal Valletta, biex tistgħu fl-isfond ukoll jiżdied l-inċitament min-naħa tal-partitari Beltin f'dan il-mument, ma eżattament Massija Lob. Il-corner minn Alba. Alba fuq il-ballun biex jinkaragaruħu minn dan il-corner. Ballun fil-kaxxa ekklerjat. Tajjeb ferm hemmhekk. Ballun fuq is-saqaf tax-xibka barra. Ekku aktar ma jgħaddi l-ħin aktar qed tinħass ċerta urġenza u hekk min-naħa tal-plejers, min-naħa tal-coaches u anke min-naħa tal-partitari l-urġenza li żewġ timijiet wieħed minnhom jiftaħ l-iskor. Il-goal kick min-naħa ta' Balzan minn Mintoff.
il-fuq. Muscat ġur tajjeb. Jiġi fawlet ukoll Rowan Muscat u daqsant il-free kick huwa għal Valletta. Valletta li fil-kampjonat imissom kontra li hija Atletik nhar il-ġimgħa li ġej minn banda l-oħra. Il-konfront ta' Balzan huwa ftit aktar delikat peress iridu jaffrontaw l-tim illi jinsab hawnhekk żball min-naħa ta' difiża ta' Balzan jieħu l-ballun Picciollo qalba l-konklużjoni devjata f'korner. Balzan jridu jaffrontaw l-tim jinsab fil-ħames post Florian. Hemmhekk forsi fejn stenna l-fawl id-difensur Bozovic ta' tim ta' Balzan li fl-opinjoni tiegħi ma kellux partita daqshekk stabbli llum, kien hemm diversi żbalji li setgħu approfittaw it-tim ta' Valletta minnu. U hawnhekk forsi nazzarda ngħid fejn Picciollo għamel verament tajjeb imma dam biex qassam il-ballun biex bekk l-avversarji leħqu għal l-ispazju. Kjarjat il-periklu, il-plejers kollha ta' Balzan fid-difiża balluna ntalba mill-ġdid, cross fil-kaxxa, kif qed jiżdied il-pressjoni min-naħa ta' Valletta. Ovvjament Balzan joqogħdu kawti jilqgħu lill-avversarji u jippruvaw joperaw bil-kontra-attakk. Forsi il-mument ukoll forsi il-naw plejer bħal F. Young illi s-saħħa tiegħu u l-veloċità tiegħu tista'tejn biex jisfruttaw sitwazzjonijiet tali. Eżattament nemmen li plejer bħal F. Young jista' jagħmel id-differenza. Żgur f'din il-partita forsi tim ta' Balzan rajnihom ħafna iktar pożittivi f'partiti oħra anke fil-fażi offensiva. Verament illum kif ġar markajn qed jilagħbu mal divisa verament soda fil-kampjonat Malti, però żgur xorta nemmen li għandhom plejers li huma kapaċi bil-ballun f'saqajhom jagħmlu ħafna iktar aħjar anke mingħajr ballun joffru iktar tista' tgħid options lil sħabhom, però dan ma tantx qed iseħħ min-naħa tat-tim Balzan. Ajba din l-azzjoni ballun fil-direzzjoni tal-player di Furimendes ballun jispiċċa barra il-goal kick huwa għal Valletta. Kien hemm deal ta' ballun hemmhekk ftar fil-kaxxa anzi bejn Ljubomirak u Kaljevic. Ljubomirak huwa plejer interessanti, plejer veloċi, attakka tajjeb l-ispazji. Illum ukoll kien ikollu għad mibsa ferm ukoll ħafna drabi qed jaffrontaha Zerafa li kellu verament logħba pożittiva. Forsi anke fl-opinjoni tiegħi naħseb li dan il-plejer irid tkun iktar viċin ta' Kaljevic meta jkollhom il-ballun għax jiddialogaw tajjeb u żgur jistgħu jħallu l-effett pożittiv għat-tim Balzan. U jidher li se tiġi Pawl hemmhekk naħseb li se jkunu possibilment ikollhom munizzjoni hawnhekk karru il-Muscat. Kien tard hemmhekk dak li propri kontatni kif qed ngħid jiena l-istess plejer Ljubomirak hemmhekk li ħabbat il-ballun u reġa' rċifiħu kollu tal-ispazji il-ballun lil Bojan Kaljevic, plejer robust, plejer ta' ċertu statura wkoll u nexxielu jikseb Pawl f'pożizzjoni ideali għat-tim ta' Balzan. U jidher ukoll il-plejer li bdejt nirmarka li ħin anke fl-ewwel taqsima mod iktar kif qed jitlab min-naħa tat-tim ta' Balzan naħseb dan il-plejer u anke l-istess team belt li ftit qed jirnexxielu jinfet l-avversarji dan il-plejer Kieran Nwoko żagħżugħ li propju rajnieh iktar li beda jsib postu mat-tim belti beda jħalli effett forsi wkoll din il-logħba tista' tkun importanti wkoll għalih u għat-tim tiegħu. Free kick għal Balzan minn ftit mumenti oħra tgħidilna flok min Giovanna intant isegwu dan il-free kick għal Balzan pożizzjoni perikoluża hawnhekk kollox les biex jingħata dan il-free kick, Furimendes bil-free kick. Ballun li joħloq xi ftit ta' paniku fid-difiża mbagħad irreferinu tal kien hemm fawl u l-free kick huwa għal Valletta Giovanna. Ser ikun Matteo Picciollo li ser iħalli l-pjeċċa tim ta' Valletta delwaqt u minfloku kif għadna qabel Kieran Nwoko bin-numru 14 jidħol għat-tim ta' Valletta. Fatt naħseb Picciollo ftit li xejn f'din it-tieni taqsima hekk fil-fatt kont ħan irreferi għalih li propju lilu nara li plejer li jista' jiġi mibdul anke irremarkajna wkoll anke l-plejer bħal Proza li forsi huwa kien iktar attakkant però beda jagħmel wisq xogħol, iktar moviment, Picciollo iktar li jidher meta jkollu l-ballun f'saqajh u naħseb din is-sitwazzjoni kif qegħdin it-tim ta' Valletta ma jridux biss plejer li jrid ikun tajjeb bil-ballun f'saqajh imma anke mingħajr ballun. U naħseb issa jidher li forsi anke jkun hemm spostament tattiku fejn propju Proza jieħu
il-pożizzjoni hekk fil-fatt wara ġed lider. Kontrolli risposta sever minnaħa ta' Balzan. Eżattament. Qed jgħidu l-Lefjon jipprepara biex jitħol. Irqatna l-dik tajjeb ħafna żewġ plejers li rrimarkajna lihom aħna proż issa ħajmur fuq in-naħa xellugija propju jkun il-plejer inwoku li jkun punt ta' referiment hemmhekk li dan iż-żagħżugħ veru żagħżugħ ta' statura b'saħħtu wkoll jaf x'jagħmel bil-ballun u jista' jkun ħafna iktar utli hemmhekk speċjalment meta jkollu plejer l-alba viċin tiegħu. Min-naħa l-oħra issa rridu naraw Lefjon ukoll jiena nazzarda ngħid li forsi jista' jkun li jaqla lil Paksaw il-plejer li kien effettiv. Eżattament, l-iktar plejer li forsi rajt il-plejers ta' Balzan ftit ifittxuh ftit jiddialogaw miegħu hija ħasra xi huwa plejer verament tajjeb u naħseb kien hemm ħafna drabi li meta labu l-ballun fuq anke f'partiti oħra kien propju dan l-istess plejer li solvilhom il-partita. Kunu Valletta se permezz ta' Malano jilab lura fejn hemm Zarafa fid-direzzjoni ta' Gil Cruz. Mbagħad ikun Rowan Muscat, Camilleri. Jitfall ballun il fuq. Ballun issa għand Saleh, Malano ftar fil-kaxxa fuq Saleh iżda ma jkontrolla xejn Saleh mbagħad hemm ikun foul fuq da Paksaw Alves u l-free kick back huwa għal Balzan. Ġoana. Fil-fatt huwa De Fiori Mendes għat-tim ta' Balzan bin-numru 30 li derwaqt ħalli l-pitch u minfloku naraw il-Alfred Efjon dieħel delwaqt. Mela żgur issa ħajmur iktar il-veloċità minn fuq il-faxex hemmhekk li tista' tiswa ħafna wkoll. Ovvjament issa ħajkollhom option ta' plejer iktar veloċi. Jiena xorta kont nemmen illi Paksaw kieku kont inħallihem speċjalment tal-blalen u bil-kontrattakki, ma ftit qed nara t-tim il-plejers ta' Balzan li jużaw dan il-plejer u forsi hemmint lil coach ukoll seta' jaqla lil dan il-plejer Paksaw li rridu ngħidu wkoll ħafna drabi ma' dan l-istess coach, dan l-istess plejer sab il-pożizzjni tiegħu tkun pjuttost iktar ikun ipoġġi fuq il-bank. Però issa żgur ħanaraw l-ispostament tattiku wkoll kif se jkun min-naħa ta' tim ta' Balzan fej propju daħal il-plejer Efjon li huwa plejer veloċi wkoll li żgur jista' jħalli l-marka tiegħu speċjalment meta joperaw bil-kontrattakki. Kaljevic jipprova jniżel lejn Efjon. Muscat. Mbagħad Malano jitfall ballun il fuq. Johnson nizzelte fid-direzzjoni ta' Lepovic. Mal-linja fuq Bozovic. De Fiori Mendes. Iklerjaw mbagħad Valletta permezz ta' Gil Cruz inwoka jipprova jgħaddi ġi folja hemmhekk il-free kick huwa għal Valletta. Ċentalment semmina plejer sa' St. Andrews, plejer uħor ta' St. Andrews. Kiri inwoka ta' St. Andrews. Ballun mal-linja fid-direzzjoni ta' Penabel 3. Bat il-foul fuq Kaljevic, il-free kick huwa għal 69 minuta lob, Valletta xejn Balzan xejn. Free kick għal Balzan, kwadrat hemmhekk Kaljevic iffawljat minn Penabel 3. Qudiem stess l-assistent referi wara daqsant ġusta segnalazzjoni tal-assistent referi għal foul u free kick favur it-tim ta' Balzan. Hemmhekk tajjeb ferm il-passaġġ min-naħa ta' Efjon. Fernandez il-passaġġ ma jkunx kif mixxi, ċans issa ta' risposta permezz ta' Alba għal Valletta. Jilab fuq Saleh iżda mbagħad imur hemmhekk tajjeb ferm Serrano Valeno. Kif waqqaf il-ballun dan il-plejer Serrano Valeno. Intant ballun fid-direzzjoni ta' Efjon. Nizzel sidru. Jerġa' jkunu Valletta permezz ta' Alba. Saleh jerġa' jkun Alba. Jiċċippja l-ballun tajjeb hemmhekk. Paul Fenek nizzel tajjeb ukoll Kaljevic. Fawljat Fenek. Iżda referi ma jinnotax li jkun hemm irregolarità f'dan il-fawl. Mod it-trowi minn Penabel 3 lejn Saleh. Mbagħad ikun Malano jitfal ballun mal-linja fejn hemm Zarafa. Jilħaq il-ballun Zarafa. Lura. Ballun għand Malano mill-ġdid. Fawl hemmhekk jidher li kien hemm fawl fuq Zarafa u daqsant il-free kick huwa l-Valletta eżattament ma' 70 minuta. Wara l-bidla li jagħmel
il-coach ta' tim ta' Balzan Mikovic hemmhekk qed naraw issa l-Paksaw li ħa iktar pożizzjoni ċentrali wara Bojan Kaljavic biex jgħin iktar fid-dipartiment ta' nofs il-ground. Fl-opinjoni tiegħi ma nafx kemm tista' tħalli effett, però prefera wkoll li l-plejer Jubo Murjaċ hemmhekk li jmur iktar fuq in-naħa l-eminija u propju Efjon ta' post Paksaw hemmhekk fuq in-naħa xellugija. Kont iktar immur għal kieku għal Paksaw fuq naħa u Efjon fuq oħra u nħalli iktar il-Jubo Murjaċ hemmhekk jiġri ukoll wara Efjon. Konklużjoni ta' pena Beltre ballun ispiċċaw li rajna l-ħarġa hemmhekk min-naħa ta' Mintof li tajjar il-ballun fuq free kick ta' qalba. Kien hemm ħarġa tajba hawnhekk ukoll mill-goalkeeper goalkeeper li għalkemm mhux ta' statura twila, però rajnieh ukoll anke lejn dan l-aħħar partiti, kollu partiti verament tajbin, partiti effettivi wkoll fit-tim ta' Balzan fin-nuqqas ukoll tal-coach skużawni tal-goalkeeper ta' ċertu statura Jan Jusefic li ssejlu għal diversi partiti barra. Muscat. Fawlet hemmhekk Zerafa, l-free kick huwa għal Valletta. Jiena nemmen li plejer bħal Ryan Fenik li forsi żgur li ma jinsabx fl-aqwa kundizzjonijiet tiegħu bekk ma ġiex utilizzat f'din il-partita għax naħseb ikun ideali ħafna wkoll f'partita bħal din hekk speċjalment f'dan il-ħinijiet li jkun hemmhekk f'nofs il-ground jikkontrollallek iktar il-partita flimkien ma' Paul Fenek. Ejba l-azzjoni l-cross ta' pena Beltre hemmhekk imur għall-ballun issa Paul Fenek jiżbalja pasta xju Paul Fenek tajjeb ferma l-għana. Fawl ta' munizzjoni hawnhekk fatt Steve Bezzina ċifi karta s-safra it-tieni plejer ammonit għat-tim ta' Balzan wara Bozovic ikun Steve Bezzina wara li toġu kellna żewġ plejers min-naħa l-oħra Rowi Muscat u Miguel Angel Alba għal Valletta. Erba' plejers kollox ammonuti f'din il-partita, però kien fawl kraħ fuq kien fawl hemmhekk li żgur rid jiġi mur il-karta safra kien tard hemmhekk Steve Bezzina. Se tagħmel ħafna iktar aħjar hemmhekk, però f'din se teftef iktar ġismu hemmhekk quddiem il-ballun, però ħareġ saqajh kien tard biex bekk ukoll tim tal-Belt hawnhekk rebaħ fawl f'pożizzjoni tajba u f'pożizzjoni wkoll perikoluża. Hawnhekk hemm set pieces li joħroq minn kollox is-setfa free kick da ġew is-setfa ballun fil-baxx li jaqtal kollox lill-difiża fuq il-ballun Alba. Referi sejjaħ lil Serrano Valero u lil Inwoko. Serrano Valero u Inwoko msejħa mill-referi Alba bil-free kick għal Valletta. Totalment żbaljat hemmhekk ħassenna ħafna aħjar minn dan is-set piece. Pratikament moħli minn naħa ta' Valletta hemmhekk. Moħli set piece moħli hemmhekk żgur li għalkemm forsi tisibuha diffiċli, però meta jiġu f'azzjonijiet bħal dawn, set pieces bħal dawn minn distanza daqshekk notevoli hemmhekk żgur setu jagħmlu ħafna iktar aħjar. Dan mhux qed iseħħ rajni wkoll minn żewġ timijiet anke tim ta' Balzan tilef xi okkażjoni minn set pieces li seta' jagħmel aħjar speċjalment mid-delivery hemmhekk tagħhom biex bekk ukoll il-logħba tkompli tiżbolġi ħafna logħb xi kultant konfuż ukoll f'nofs il-ground. Ballun melaw fuq de Paksaw Alves. Kunu Valletta mill-ġdid din id-darba permezz ta' Pena Beltre. Javvanza Pena Beltre jilab lura fuq Alba jerġa' jkun Pena Beltre. Tajjeb il-passaġġ tiegħu iżda tajjeb ukoll fid-difiża mbagħad itajjar Steve Bezzina. Alba lejn Malano għal Valletta. Zerafa. Paul Fenek. Handball minna ħatandu għatofriki għal Balzan. Zarda ngħid li l-bidla li għamel il-coach ta' tim ta' Balzan ftit ħalli taffett anzi ġabet iktar pjuttost tim ta' Valletta fuqhom. Jien forsi f'opinjoni tiegħi Paksaw mhux plejer f'dik il-pożizzjoni, naħseb il-plejer Fiori Mendes kien qed jagħmel ħafna xogħol verament utli hemmhekk. Naħseb Paksaw kien nara plejer mal-linja, plejer interessanti li jista' jieħu l-faxxa kollha u naħseb issa kemm inuża f'dik il-pożizzjoni ftit qed ikun hemm xogħol min-naħa tiegħu mingħajr ballun u ma naħdux bi kbira li jekk forsi jkunx dan il-plejer li issa jiġi mibdul. Jiena ma tantx rajt effett
ukoll minn din il-bidla li jagħmel il-coach sissa tat-tim Balzan. Infatti se jkollna lil Grioli li se jidħol jilgħab għal dawn l-aħħar 15 minuta tal-partita. Ġovana tgħidilna dalwaqt minn flok min. Dapak Sawalfis, il-ballun għandu quddiemu lil Ġil Cruz. Jitfa' cross fil-kaxxa barra il-ballun. Fil-fatt aħna meta jiġbed mal-linja Paksaw iktar ikun effettiv. Rajni issa kan bil-azzjoni għalkemm forsi il-cross ma kienx daqshekk preċiż, anzi kien xi ftit żbaljat, però żgur meta jiġbed lejn linja u anke plejer li waħdu wkoll malli jkollu l-ballun jitlaq jiġbed lejn il-linja biex bekk ukoll isib iktar effett tiegħu. U jidher li Michael Mifsud ukoll delwaqt dieħer għal Valletta naraw minn flok minn dieħel minn hawn ftit tal-mumenti oħra. Balzan issa, ballon il-fuq, Camilleri, nizzel bil-ras, ikun Ivan Bozovic huwa l-plejer li sera ħalli l-pitċa tim ta' Balzan delwaqt, minnaħa ta' Valletta naraw minn hawn ftit tal-mumenti oħra. Azzjoni tajba hawnhekk kif imwaqqfa korreġi mwaqqaf hemmhekk Ljubomirak. Mela se jkollna sostituzzjoni għal Balzan fejn post Bozovic, intantu Wan Woko għal faul ta' teċija. Faul kien. Ħelisa ħafif hawnhekk il-plejer tat-tim ta' Balzan fejn Nwoko jidher li kien sejjer direttament lejn il-last hemmhekk. Dan il-plejer li propju kont qed insemmina wkoll qabel kien propju li kien ħajinfet id-difiża tat-tim ta' Balzan. Hemmhekk kienet iddaħla li fl-opinjoni tiegħi kienet wisq lejt tard ħafna der l-intenzjoni tal-plejer kienet li tmur fuq il-ballun. U naħseb hawnhekk irrid ngħid li dan il-plejer ħelisa ħafif ukoll biex żgur bla dubju jekk ħajġi mur il-karta s-safra. Anke l-istess mur il-karta s-safra Lepovic fil-fatt naraw hemmhekk verament ma kienx ċans ovvju ta' gol. ċans ovvju ta' gol, imma iktar mar dirett lejn il-plejer hemmhekk mar biex iwaqqaf il-plejer nesa l-ballun totalment. Le mhux għax kien ġej ċans ovvju imma għax il-plejer araħ mar direttament fuq il-plejer. Fejn hemmhekk irriskja ferm hemmhekk u fortunatament għalih huwa t-tim ta' Balzan ġie muri biss il-karta safra. Free kick daqstant għal Valletta, però qabel se ssir is-sostituzzjoni se jidħol jilgħab Grioli flok Bozovic għal Balzan it-tieni ammonizzjoni jinqala Bozovic u jidħol jilgħab Grioli. Sostituzzjoni f'dan il-moment nara daqsxejn meta tiddefendi ballu li tista' toħroq daqsxejn. Eżattament, speċjalment minn set piece eżatt f'din il-pożizzjoni hawnhekk forsi Bozovic ġa kien f'dawn it-tip ta' set pieces f'din il-logħba fejn rajnihom ukoll diversi drabi t-tim ta' Valletta kellhom set pieces minn dawn distanzi, però żgur kif qed tgħid tajjeb inti ma naqbel xejn li ssir sostituzzjoni proprju meta tiddefendi l-azzjoni. Tajjeb il-free kick! Jaddi tul il-last hemmhekk imma jispiċċa barra. L-azzjoni hemmhekk perikoluża mis-solitu Malano hemmhekk illi jkun perikoluż bil-free kick tiegħu. Michael Mifsud fuq minn fejn jidħol. Fil-fatt Michael Mifsud ser jidħol minn flok Albert Proza. Flok Proza se jidħol Michael Mifsud, it-tieni sostituzzjoni min-naħa ta' Valletta wkoll. Fil-fatt Proza li ftit li xejn kien effettiv matul din il-partita. Ma nafux ġar eżattament naraw lil. Naħseb mill-lider kien hemm xi żball, hemmhekk mhux il-plejer Proza li xtaq li jaqla l-coach Danilo Doncic u fil-fatt issa ħaterġa' titranġa wkoll il-karta biex jiġi il-plejer sostitut. Ħanaraw issa min ħajkunu propju jkun Michael Mifsud li jieħu post dan il-plejer. Throw-in minnaħa ta' Valletta. Iktar il-plejer Alba li sta joħroġ ukoll. Fil-fatt huwa l-istess plejer li semmejt inti Miguel Angel Alba. U tagħmel iktar sens għalkemm qedna li Proza forsi fil-pożizzjoni bħala attakka spiss ma kienx daqshekk effettiv, però Proza huwa plejer li ħadem ħafna ġera ħafna wkoll fil-partita u jagħmel ħafna xogħol naħseb. Eżatt.
Ikunu Balzan issa li insistu jirbitraw ukoll meta ninsabu fit-8 minuta 10 minuti d-bot mid-9 minuta propri tiġi effettwata s-sostituzzjoni f'dan il-moment hemmhekk rajna il-ballun kif għadda tul l-asta mingħajr ħadd ma rnexxielu wkoll Marta Żgħar. Forsi plejer ta' Balzan li referejna li qabel Ryan Fenek li propju għam ukoll jagħmel il-warm-up tiegħu jista' jiġi wkoll f'dan il-moment ukoll jidħol fil-partita li żgur jista' jserraħ ħafna wkoll il-plejers ta' nofs il-ground player li jilgħab ċertu intelligenza u anke l-blalen tiegħu id-deliveries tiegħu jista' jkunu ħafna iktar effettivi għall-attakkanti li forsi ftit rajna suċċessi wkoll minn dawn il-blalen mid-dipartiment ta' nofs il-ground illum fit-tim ta' Balzan. Trawin huwa għal Valletta. L-aħħar ħinijiet tal-partit ovvjament kienu aktar issa tensjoni konfront ta' din ix-xorta tant ikun F-Jong. Trawin huwa għal Balzan. Kwadrat Alfred F-Jong. Bezzina Salih intant jitfall balun fuq Serrano Valero fuq Mifsud il-veloċità ta' Mifsud li jqum mill-ewwel jagħlaq tajjeb imbagħad Bezzina jilgħab fuq F-Jong jinsisti fl-azzjoni F-Jong ċans hawnhekk li jiftaħ il-ballun fuq il-konklużjoni hemmhekk min-naħa anzi l-Jubomerak kien perfett Zerafa. Però rajna s-saħħa ta' F-Jong il-ġirja tiegħu. Ħafna ġirja ta' F-Jong li jaqta' mbagħad tal-ġew diagonali dik li kont qed nistenna wkoll din il-bidla li wkoll ħadd tagħmel id-differenza. Forsi jiena stennejt ukoll li Paksaw ikunu in-naħa l-oħra biex ikollhom saħħa fuq iż-żewġ faxex li jistgħu jagħmlu dan. Jubomerak huwa plejer interessanti ferm, però naħseb kien iktar ikun utli li jopera wkoll wara Kaljavic għax dan il-plejer jidher li jiddialoga sew ukoll ma' dan l-istess plejer. Però naħseb din kienet azzjoni ferm tajb hemmhekk min-naħa tat-tim ta' Balzan, però rridu ngħidu wkoll bil-bravura wkoll ta' Zerafa li rnexxielu wkoll jinbxeħed hemmhekk quddiem il-ballun biex waqqaf dan ix-xutt mill-attakant Balzan. Il-free kick minn Lepovic, ballun fil-kaxxa, corner għal Balzan meta jkun preċiżament Gil Cruz illi jitfa il-ballun f'corner għal Balzan. Il-corner tiġi moti din id-darba minn Dapakxaw Alves. Ballun fil-kaxxa perikoluża hemmhekk. ħarġa difettuża ferm hemmhekk min-naħa ta' Henry Bonello hemmhekk kien inċert ħafna hemmhekk. Ma profittawx hemmhekk l-attakkanti tat-tim ta' anzi mhux l-attakkant fl-attakk tat-tim ta' Balzan li kien hemm Serrano Valero li rridu ngħidu wkoll f'din it-tieni taqsima kellu ġiex free headers hemmhekk fejn propju tnejn ma rnexxilhom x'indirizzhom lejn il-asta. U issa iktar u iktar wara li kien ikun sansi tranka l-goalkeeper Bonello barra minn postu. Fenek jilgħab fuq F-Jong. F-Jong mbagħad ballun melaw fuq Kaljevic. Jerġa' jkun Johnson F-Jong bir-ras lejn Dapakxaw Alves jinnota li kien hemm foul ir-referi fuq F-Jong. Jidher li weġġa' xi ftit daru F-Jong hemmhekk mhux ħażin. Hemmhekk qed naraw il-repetizzjoni tal-azzjoni preċedenti. Ħarġa ħażina hemmhekk. Ħarġa ħażina kien ukoll ostakolat minn Johnson. Anke l-mod kif kienet jiġri Henry Bonello meta kienet jiġri hemmhekk daru qed jiffejsja wisq il-vallun allura dik żgur ma kienet settieħ vantaġġ ma kien hemm l-ebda foul fl-opinjoni tiegħi naħseb pjuttost il-ħarġa u l-pożizzjoni tal-mod kif kienet jiġri Henry Bonello kienet ħażina biex bek sbilanċatu imma fortunatament għalih il-ballun minn Serrano Valero mar direttament barra.
perikolus hemmhekk issa żgur ħarġa ħażina. Reġa' riskja. Bonello li ġie antiċipat minn Kaljevic fortunatament blasta vojta il-ballun jispiċċa barra. Eżattament, naħseb rajnih kemm il-darba jkun ta' suċċess dawn il-ħarġiet Henry Bonello forsi riskja hawnhekk biex jerġa' wkoll jola wkoll il-moral tiegħu wara dik il-ħarġa ħażina, però fortunatament għalih timing reġa' kien ħażin hawnhekk u din id-darba kien propju l-attakkant prolifiku Kaljevic li ma rnexxilux ukoll jieħu l-vantaġġ fuq dan l-istess żball ta' Bonello. Malano jela fuq mifsud, jżomm il-ballun jara fejn se jitfal cross. Il-periklu hemmhekk jidher li jkun hemm id-devjazzjoni jkunu għal Valletta jiġi antiċipat Proza. Naħseb hemmhekk daħal tajjeb ħafna Proza, propju rajtu li Juli kien tal dan il-ballun mill-ewwel, però jidher li miss difensur ta' tim ta' Balzan biex bekk issa it-tim ta' Valletta jingħataw dan il-corner fl-aħħar 5 minuti b'bot mill-partita. Kaljevic bir-ras jiklerja il-ballun fuq l-ewwel las tal-corner ta' Mifsud. Mifsud jerġa' jirċievi il-ballun. Mifsud ikunu effettiv, ma nafux il-Mifsud jilab iktar f'pożizzjoni aktar ċentrali bet ħafna mal-linja. Linja joġobni iktar mal-linja. Joġobni iktar mal-linja xi kollu ħafna iktar spazji fejn attakka. Michael Mifsud ma jridx li jkollu difensur wara daru hemmhekk, però jrid ikollu wkoll ħares bangolu lejn il-last hemmhekk fejn ikollu l-ispazju u naħseb hemmhekk Michael Mifsud ikun ħafna iktar effettiv. Fil-fatt naħseb ħafna mill-aħjar logħbiet tiegħu li labbarra minn xtuta Michael Mifsud anke saħansitra mal-Coventry propju f'dik il-famuża logħba ta' kontra t-tim tal-Manchester United kien propju minn din il-pożizzjoni li verament għamel ħsara u saħansitra ħalla l-marka tiegħu f'din il-partita. Il-goal kick huwa għal Balzan, jidher li Balzan qed jippreparaw li jiffettwaw it-tielet u l-aħħar sostituzzjoni se jkun Ryan Fenek li jidħol f'dawn l-aħħar momenti. Plejer li żgur se jikkontrolla għalhekk il-possess tal-ballun. Bla dubju, u naħseb li forsi ma sarix qabel għax forsi jiena ngħid li forsi Ryan Fenek din il-ġimgħa ma kienx f'aħħar kundizzjonijiet tiegħu u naħseb il-coach ma ssugraħx ukoll li jkollu iktar ħin fil-partita. Però żgur Ryan Fenek f'partita bħal di kien iħalli effett tajjeb ħafna anke kieku forsi daħal naqra iktar kmieni f'din il-partita, però żgur ma nafux eżattament il-kundizzjonijiet ta' dan l-istess plejer. Għanna clearance step ftit tal-moment ilu minnaħa ta' Johnson, plejer li oġobna ħafna matul din il-partita, Michael Johnson. Kien tajjeb, plejer interessanti ferm, plejer li mill-ewwel beda juri s-sena l-oħra ma' tim ta' St. Andrews, mhux biss manka ħafna mill-plejers u kien propju flimkien ma' ħafna mill-sħabu fil-fatt sieħbu n-naħa l-oħra Kieran Inwogo wkoll ħalla l-marka tiegħu s-set ikun ukoll plejer utli ma' tim ta' Valletta, però anke dan l-istess Johnson qed jagħmel xogħol verament tajjeb jaqdid miru sew ukoll mat-tim ta' Balzan fid-difiża. L-ex-player ta' Valletta Ryan Fenek se jidħol din il-partita. Ballun issa għand Pena Beltreba mispiċċa barra. Flok min se jidħol ġewwana Ryan Fenek minn hawn u ftit momenti oħra biex jilgħab l-aħħar ftit momenti ta' din il-partita. Naħseb Paksaw jerġa' jmur fuq in-naħa xellugija, forsi jista' jkun li Bomerak li ħalli postu. Ovvjament irridu naraw din is-sostituzzjoni qed mhux se sseħħet. Kif qed tajt inti fil-fatt huwa l-istess player savior da Paksaw li se ħalli l-pitch u se jidħol Ryan Fenek. Eżattament, ma issa ovvjament ħajħalba ta' konteniment. Konteniment iktar hemmhekk li Bomerak hemmhekk ħajkun il-plejer li jilgħab dik il-pożizzjoni, plejer li jista' jidħol iktar f'nofs il-ground. Paksaw miex il-pożizzjoni tiegħu mill-ewwel ma tantx daqqitli ħafna kif niżel f'dik il-pożizzjoni, naħseb jista' jkun ħafna iktar effettiv meta jkun mal-linja u pjuttost naħseb tagħmel ħafna sens din is-sostituzzjoni. Anke Nazzar Danetti kieku saret iktar qabel żgur it-tim ta' Balzan kien ikollu ħafna iktar effett ukoll meta jkollu il-possess tal-ballun. Minuta l-bot mid-90 minuta, it-throw-in Moti hemmhekk Fjong jieħu l-possess tal-ballun, insisti fl-azzjoni jirbaħ throw-in ukoll favur it-tim tiegħu, clearance min-naħa ta' Gil Cruz. Ovvjament kalmi għall-aħħar Balzan m'għandhom ebda urġenza. Jippruvaw jikkontrollaw l-aħħar momenti ta' din il-partita. Throw-in minn Bezzina. Imur Fjong jikkonkludi fidejn il-goalkeeper, ballun devjat fidejn il-goalkeeper mbagħad Bonello. Bonello min-naħa tiegħu itella il-fuq. Bezzina tajjeb fejn bir-ras ma jissugrax jitfaq il-ballun fit-throw. Simon 5 minuti fuq id-design.
Se jkollna 5 minuti ta' ħin moti żejjed f'din il-partita. Darbaqt ikonna l-indikazzjoni minn hawn u ftit momenti oħra jkun Pena Beltre bil-possess tal-ballun jilab fuq mifsud cross perikoluża dell-azzjoni. Iżda hemmhekk xellef il-ballun ħażin il-plejer Saleh u l-ballun jispiċċa barra. Ħejder li forsi kien hemm xi nuqqas ta' komunikazzjoni hemmhekk fejn il-plejer Proza der li kien dieħel iktar veloċità l-ballun. Saleh kien ġaqil f'dik il-pożizzjoni, naħseb kien xi ftit twil għalih u kienet tkun ħafna iktar taħsara kieku forsi ħalliħa l-plejer sieħbu hemmhekk, però dan ma seħħx biex bekk issa qed jieħdu iktar vantaġġ it-tim ta' Balzan qed jagħmlu l-ħin għaddej biex bekk kif ġa nafu wkoll li it-tim ta' Balzan jidher u der anke tul il-partita li jkun iktar sodisfatt bir-riżultat ta' draw għax ovvjament ħajbqa' jokkupa l-quċċata tal-klassifika propju bi 3 punti vantaġġ fuq l-istess tim ta' Valletta. Però fadal jibdew il-5 minuti propju f'dan il-moment. Wieħed jistenna u jara hemmhekk ikun Ryan Fenek jirbaħ trawna t-tim tiegħu li ġew formati la tendenza llum fl-Istadium Nazzjonali f'Taqali kienet ta' 2023 spettatur bil-plejer ta' Valletta Santiago Malano jiġi votat bħala l-BOV plejer tal-logħba. Plejer li jaħdem ħafna Malano jinżel ħafna iktar fil-fond biex jiġbor il-ballun. Nemmen li kieku hemm attakkanti iktar iktar ta' statura fit-tim ta' Valletta fejn azzarda ngħid li meta bedela kien in-nuoko beda jkun ukoll tista' tgħid dialogu tajjeb bejn dawn iż-żewġ plejers, però ovvjament dan l-aħħar rajn iktar il-kien in-nuoko iktar fuq il-bank ta' sostituti għalkemm forsi l-aħħar logħba wkoll propju beda l-partita, però naħseb Malano ftit għandu support ukoll mill-attakkanti speċjalment biex jitfalhom il-ballun għax ħafna drabi l-attakkanti li jilagħbu soliti fit-tim ta' Valletta jinġibudu iktar lejn il-linja u hekk naħseb hemmhekk ħafna mill-azzjonijiet jintilfu għat-tim ta' Valletta. Ballun fuq Michael Mifsud f'tarfi kaxxa. Cross fuq Proza. Proza jniżel il-ballun. Jidher li fawli hemmhekk u daqsant il-friki huwa għal Balzan. L-aħħar momenti ta' din il-partita diġà għaddew 2 minuti minn total ta' 5 minuti motija żejda mill-referi Alan Mario Sant. Għas-sostituzzjonijiet u ħella ta' ħin matul it-tieni taqsima b'kollox kellna 5 sostituzzjonijiet. 3 sostituzzjonijiet min-naħa ta' Balzan u 2 sostituzzjonijiet min-naħa ta' Valletta. Ballun il-fuq Kaljevic bil-possess tal-ballun għal Balzan. Iżda mbagħad jitla fil-possess tal-ballun. Ikunu Valletta. Saleh hemmhekk ikun hemm foul. Il-free kick huwa għal Valletta, referi waqqaf il-lob peress biex jingħata l-free kick mill-pożizzjoni se jkollna karta safra wkoll hemmhekk għal plejer Jubomirak bekk ikun ir-raba' plejer ta' Balzan li sfa' monit u 6 plejer f'din il-partita. Inwoko għal Valletta jipprova jdur inwoko ballun għand Pena Beltre. Lura fuq Camilleri bil-cross hemmhekk forsi rajna lil Mintoff li beda jeżita xi ftit ikkoħroġ jew le. Imma mbagħad finalment tal-anqas momentanjament jitbiegħek il-periklu jkun issa Grioli. Grioli tajjar il-fuq, ma kellu triq oħra x'jagħmel. Intelligenti hawnhekk kif tajjar il-ballun il-fuq biex jibgħet il-periklu mid-żona difiża mill-istess Balzan. Żball min-naħa ta' Steve Bezzina, Michael Mifsud ix-xott fuq il-lasta minn barra hemmhekk. Fuq ix-xibka minn barra ċans għal Valletta ma tantx iġuk ċans tajjeb hemmhekk, però rridu ngħidu kien hemm żball kardinali. Il-ballun Bezzina. Eżattament, żball kbir hemmhekk min-naħa ta' Bezzina, żgur hawnhekk ħelisa ħafif kien ikun ħafna kritika fuq u kieku tim ta' Balzan sofra dan il-gow hawnhekk propju ballun mid-distanza. Kif qed isegwu l-ballun jekk ikun l-kwadratura hemmhekk u ċad ċans hemmhekk lil Michael Mifsud. Wara kif qed isegwu l-ballun hemmhekk kien ħażin ħafna l-mod kif mar jipprova jilħaq il-ballun hemmhekk Bezzina tfixkel ukoll fl-istess saqaj ta' Michael Mifsud, però hawnhekk iridu jgħidu wkoll li ħelsuha ferm ħafif ukoll it-tim ta' Balzan f'din l-azzjoni fejn propju Michael Mifsud hemmhekk mara l-saħħa u ma il-ballun inkwadrah barra l-asta u ħabat mal-ġemp tax-xib. Moti il-goal kick min-naħa ta' Sean Mintoff, ballun fuq il-plejer
Effjong ikun issa Fenek jipprova jiġi miżmum l-aħħar ċans għal Valletta 30 sekonda t-tisfira finali. Tajjeb ferm hemmhekk id-daħla min-naħa tal-plejer Lepovic, però daħla li se tiswih ukoll it-tkeċċija f'dan il-moment. It-tkeċċija għal Lepovic li jirċievi t-tieni karta safra u għal daqstant se jisfa' imkeċċi f'dan il-moment Miloš Lepovic. Plej li ħadem ħafna, ma tantx kellu x'jagħmel hemmhekk prova jwaqaf l-azzjoni, naħseb kieku kont ukoll fil-pożizzjoni tiegħu f'dak il-moment hekk kont nagħmel ir-referi wasal biex isaffar. Plej li ta' ħafna lil dan it-tim f'din il-partita, ħadem ħafna flimkien huma Pawlu Fenek f'nofs il-ground, rajna t-tim ta' Balzan nistgħu ngħidu maqtuħ ħafna, speċjalment jiddefendi ħafna l-partita biex jipprova jżomm ir-riżultat dak li hu. Għamela għal ħiniet twal, ħanaraw issa minn din l-azzjoni kien nexxilux ukoll dak li rid f'din il-partita. Mela, free kick minnaħa ta' Rowan Muscat, l-aħħar azzjoni tal-partita. Moti il-free kick, ballun fil-kaxxa jew diversi players jitajru l-ballun Balzan, kompli l-insistenza minnaħa ta' Valletta, iżda joħorġu Balzan bil-possess tal-ballun, ċans ta' kontrattak minnaħa ta' Balzan hemmhekk it-throwin huwa għal Balzan u jider illi hawnhekk ukoll għandna dwell ma' Kaljevic minnaħa ta' Zerafa, hawnhekk jismu xi ftit l-irjus ħasra partita li kienet meluba b'mod korrett ħafna. Hemmhekk ma nafx għalfejn issa forsi jibdew jisħnu l-irjus ifhimni fis-sens il-partita tidher li ġejja fit-tmiem hawnhekk forsi b'dan ir-riżultat ta' draw. Naħseb jiena kienet partita mistennija ħafna, forsi mofri spektaklu daqs dak kun stenna. Rajna ħafna drabi l-lob milgħu f'nofs il-ground, ħafna xi kultant lob konfus, it-tim ta' Balzan jistenni iktar l-avversari. Ovvjament forsi n-nervosizmu jidħol anka mill-istess timijiet għax jafu li wasset fit-tmiema u ħasra jħek kif qed tajjeb inti Sajmi li tispiċċa hekk il-partita. Referi sejjaħ lil Zerafa u lil Kaljevic. Jidher bil-karta ħamra fidejh. Jidher bil-karta ħamra fidejh hemmhekk il-referi. Hemmhekk kellna ammunizzjoni għal Kaljevic, ammunizzjoni għal Zerafa u jidher Ljubomorak imkeċċi għal Balzan. Żgur it-tmim kellna l-Pena Beltre illi jispiċċa ammonit lil naħseb lil Kaljevic ukoll ammonit hemmhekk u it-tkeċċija għal plejer Ljubomorak li bekk ikun Balzan jispiċċaw jilagħbu din il-partita b'9 plejers, ovvjament il-kelma ġib jispiċċaw jilagħbu għax malli ħajibda l-lob żgur li se jiġri li jista' jkun li forsi jasal ħalli minut oħra ma nafx però kienet waslet fit-tmiema il-partita. 3 minuti fuq il-ħin żejjed ingħataw 5 minuti u ninsabu fit-8 minuta tal-ħin moti żejjed. Hawnhekk ma nafx kemm issa iktar referi kien tiġa skada il-ħin sew meta kellna dik l-azzjoni illi inqala il-paniku fil-difiża tal-tim ta' Valletta. it-throwin huwa għal Valletta. Moti it-throwin. Ballun mal-linja. Pena Beltre għan-nofs hemmhekk. U tasal it-tisfira finali propju f'dan il-moment minn ħadd referi Alan Mario Sant, it-tisfira finali illi tara r-riżultat ta' xejn bejn dawn il-żewġ timijiet. Drota minar gows bejn Valletta u Balzan. Punt kull wieħed għal dawn il-żewġ timijiet. Forsi ħasra din logħba spiċċat xi ftit ta' nervożiżmu. Nisperaw illi jikkalmaw l-irjus. Logħba li kienet logħba fi spiritu sportiv ħafna. Spiċċat b'żewġ tkeċċijiet, iż-żewġ tkeċċijiet minnaħa tat-tim ta' Balzan, però għal Balzan importanti ħafna illi baqgħu 3 punti vantaġġ fuq Valletta. Valletta issa 38 punt, Balzan 41 punt. Ovvjament
l-aktar tim nistgħu ngħidu vantaġġa li għalaq matul tmiem din il-ġimgħa ikun il-tim ta' Birkirkara illi rnexxielu jirbaħ u għal daqsant naqqas id-distakk ma' Valletta għal 4 punti u ma' Balzan għal 7 punti, però wieħed irid issa jistenna u jar ovvjament fadal diversi lobit għal tmiem il-kampjonat għadu miftuħ drota xejn bxejn illi però ħalla żgur l-aktar li ħareġ kuntent mill-pitch kienu t-tim ta' Balzan. Bla dubju t-tim ta' Balzan deru kollan l-intenzjoni tiegħu li rridu minn din il-partita. Nazzarda ngħid li laqgħu l-avversarji tajjeb ħafna, forsi d-diżappunt li għandi minna jew l-kritika minn naħa tat-tim Balzani huwa meta kienet ikollhom il-ballun ftit bdew jiffru resistenza jew jagħmlu affarijiet effettivi bil-ballun f'saqajhom, però dak li rridu dak li ħadu issa nistgħu ngħidu li il-mazz qiegħed propju fit-tim ta' Balzan lejn l-aħħar ta' dan il-kampjonat propju 8 logħbiet il-bott biex jispiċċa l-kampjonat u t-tim ta' Balzan jinsab jokkupa l-ewwel pożizzjoni bi 3 punti vantaġġ fuq it-tim ta' Valletta. Ovvjament mhux se jerġgħu jiltaqgħu kontra l-istess tim ta' Valletta, fadal ħafna iktar konfronti diretti speċjalment